Bonġu lil kulħadd, grazzi tal-li ġejtu. U meta tajna 5 minuti fuq il-ħin, naħseb li għandna nirrispettaw il-kull min ġie fil-ħin. Suppost l-udjenza ta' dalodu tkun madwar 70 ruħ. Prorettur, Awditur Ġenerali, kollegi akademiċi, studenti tal-Public Policy, studenti tal-Amministrazzjoni Pubblika, studenti tal-Politika u l-Governanza, studenti tad-Dipartiment tal-Malti, studenti tal-Liberal Arts and Sciences, grazzi li dalodu ġejtu hawnhekk. Din hija it-tielet konferenza illi aħna għammidnija taħt lingwa politik. Sfortunatament, xuħut mill-akademiċi jaħsbu bil-kappestri ta' żwiemel dila l-qatijaj hawn fejn nagħllem jien din id-disciplina akademika li fija speċjalizzajt u alla ħares kif ngħidu bil-Malti xi ħadd jidħol li fl-għalqa. Imma l-Università fl-2020 nediet l-istrateġija tagħha. Strateġija li tisħaq fuq it-transdisciplinarità, fuq soluzzjonijiet holistiċi, fuq tisħib, mhux biss bejn entitajiet akademiċi infushom fuq il-kampus, imma t-tisħib tal-Università mad-dinja tal-ekonomija, mad-dinja soċjali hemm barra. Għaliex? Għaliex l-Università ta' Malta hija de facto Università Nazzjonali. U allura għandna responsabilità kull min jgħallem u kull min jitgħallem fl-Università li ma jiktibx biss teżijiet u jikteb biss ktibi, jiġifieri papers akademiċi, journals akademiċi li jaqrawhom ftit nies. Imma rridu nitkellmu b'lingwaġġ li jinftehem man-nies, nieħdu sehem fil-mezzi soċjali tal-medja, nieħdu sehem fuq it-television u r-radio, għaliex in-nies li qatt ma resqu l-Università ukoll għandhom id-dritt, ukoll għandhom id-dmir li jisimgħu opinjoni informata. Opinjonijiet taw kemm trid, fehmiet taw kemm trid, professuri ta' triq taw kemm trid. Kulħadd jifhem f'kollox, kulħadd qisu l-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni f'sad. Però mbagħad għandna nies li mhux għax huma elitisti, mhux għax huma snob, mhux għaliex huma għandhom il-professorat jew id-dottorat. Ma dawn in-nies talmu xi ħaġa. Illi meta jitkellmu mhux kif qamu jaħsbuha filgħodu jew kif semgħu xi ħadd jitkellem il-bieraħ fl-għaxija, imma jitkellmu għabbażi ta' dak li studjaw, irriċerkaw, b'metodoloġija xjentifika. U propju f'dawn is-sensiela ta' konferenzi li bdejnihom fl-2022 ġibna flimkien żewġ dipartimenti li mhux is-soltu wieħed jassoċjahom flimkien. Żewġ fakultajiet jekk trid flimkien. Il-Fakultà tal-Arti b'tant u tant entitajiet u dipartimenti fija, aħna għażilna d-Dipartiment tal-Malti u l-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy, b'tant u tant dipartimenti. Jiena ġej bħalissa bħala l-kap tad-Dipartiment tal-Politika Pubblika, tal-Public Policy. U għedna xemx jaqadna, xemx jaqadna. Hemmx jaqadna l-lingwa. Għaliex m'hemmx politika, m'hemmx policy mingħajr lingwa, kemm jekk kien mitkellma u kemm jekk kien miktuba. Hija bil-lingwa li nippruvaw ninfluwenzaw. Jekk mhux ukoll niddottrinaw, jekk mhux ukoll imbellaw ir-ros bil-labra, jekk mhux ukoll noħolqu bidla l-ġid, jekk mhux ukoll nagħmlu inkjesta.
pubblika jew maġisterjali jekk biex nagħmlu meeting biex niktbu policy paper x'irridu? Il-lingwa. Ftit tal-ġimgħat oħra Malta se tgħaddi minn kampanja elettorali għal darb'oħra terġa' tkun qalila. Waħda mill-ikbar aspetti ta' kampanja elettorali kif tintuża l-lingwa fil-politika, il-metafori li jintużaw, il-kelma li tintuża. Kemm jekk kieni fuq billboard, kemm jekk kieni fuq portal tal-gazzetta u kemm jekk kieni kelma fit-triq jew inkella mill-kap tal-partit. Il-kelma, s-saħħa tal-kelma, kieku għaw il-Mibki Oliver Friġġieri jgħidlek is-santità tal-kelma, il-kelma hija sagra. U permezz ta' dawn il-laqat li aħna għamidnijom taħt lingwa politik, id-Dipartiment tal-Public Policy u d-Dipartiment tal-Malti kull sena niltaqgħu hawnhekk jew postijiet oħra biex niddiskutu aspetti differenti tal-politika u l-lingwa. L-ewwel waħda kienet fl-2022 meta fakkarna lil Oliver Friġġieri propju fil-post illi qatt ma żaru bħala membru parlamentari imma permezz tiegħu u permezz tan-novella fil-Parlament ma jikbrux fjuri naħseb li baqa' wieħed mir-romanzi leġġendarji u l-iktar provokattivi fil-letteratura Maltija. U daħħalna lill-Oliver l-ispirtu tiegħu u lin-nies li studjaw biex naraw il-politika u l-letteratura fil-kitbiet ta' Oliver Friġġieri. Naf li xi wħud minnkom kontu hemm ukoll. Hawnhekk għandek dik ix-xena għaliex kien għadu żmien l-aħħar fażi tal-Covid u allura konna għadna spazjati. Imma mbagħad hemm l-eċċezzjonijiet ukoll. Imma tara dak l-entużjażmu illi nixtiequ il-nislu b'dawn l-attivitajiet konġunti. U mbagħad is-sena l-oħra imxejna post il-qoddim u tkellemna dwar ir-retorika politika li kieku konna l-Università sa 200-300 snin l-Università ta' Malta fost l-eqdem fl-Ewropa, żgur li ir-retorika kienet tkun waħda mill-iktar study units importanti. Xi kultant ma għadniex nafsu daqshekk fuqha. U hawnhekk l-appell tiegħi jrid nibda nara nies min-naħa tal-liġi pereżempju, illi mill-fakultà tal-liġi u minn fakultajiet oħra, għaliex finalment dejjem il-kelma se taqdina. U dakinhar konna iltqajna hawnhekk u b'diversi kelliema rajna diversi aspetti xjentifiċi ta' kif tqanqal il-folol. Issa il-messaġġ huwa tajjeb, ħadd tqanqal lin-nies, ħadd immobilizza n-nies għat-tajjeb. Jekk il-messaġġ huwa żlugat jew inkella imnissel minn elementi egoistiċi jew ta' politika li ma tħares il-ġid komuni, mela inti se tiġbed lin-nies l-endik in-naħa. Is-saħħa tal-persważjoni, is-saħħa tal-komunikazzjoni, il-kelma. Daka naħseb li hija l-istess kamra, l-istess awla prima li qegħdin illum. Però ma nafqux hemm għaliex il-kelma mitkellma ttir imma l-kelma miktuba tibqa'. U allura mill-ewwel aħna derilna meta tkellemna bejn żewġ dipartimenti illi nippubblikaw l-atti. Sirt naf li conference proceedings bil-Malti hija atti. Allura dawn huma l-atti tal-konferenza huma bil-kulur jiddokumentaw kull kelma li ntqalet u allura iservu ta' referenza biex dak li jkun anka fit-teżijiet jew fix-xogħlijiet akademiċi tiegħu ikun jista' anke jirreferi għal dak li għedna f'dawn il-konferenzi. Jien se nieqafaw u se nisparixxi għal ftit għaliex bħal kull nhar ta' filgħodu jien mmexxi il-programm Agora Live fuq l-istazzjon tal-Università Campus 101.3
fl-FM u streamed live, irnexxieli nirrekordja l-ewwel parti mid-9 sal-10, ma bell-10 u 11 il-guest ried illi jkun live fl-studio u allura jna se jkolli mmur l-università u naħseb illi għal xi 11 u 10 nerġa' nkun magħkom. Jiena rrid nirringrazzja lil Kert Borġ, Dr. Borġ illi għeni ħafna fil-għajnuna teknika għal din l-attività, l-professur Adrian Grima u t-tim kollu tiegħu tal-Malti illi flimkien qed noħolqu din il-kullana. Jekk Alla jrid il-programm sħiħ ikun għas-sena d-dieħla meta intellaw ir-raba fis-sensiela lingwa politik. Insellmilkom u nawguralkom. Grazzi ħafna. Se nħalli fidejn il-prorettur professur Simon Fabri biex jitkellem dwar id-dekasteru tiegħu importanti ħafna dwar ir-riċerka u t-trasferiment tal-għarfien u anka kif din l-attività hija kontestualizzata f'dak li huwa mobbi bir-responsabilità illi jwettaq f'isem l-Università. Grazzi. Mistiedna distinti, kollegi, studenti, bonġu għal kulħadd. Nixtieq nibda billi nirringrazzja lil mod partikolari il-professur Mario Tomas Vassallo u Adrian Grima tal-li tawni din l-opportunità sabiex dal-għodu nindirizza l-ftuħ tal din il-konferenza nazzjonali fuq it-tema tal-proza politika. Li kif qal tajjeb Mario hija t-tielet waħda minn is-sensiela. Nifirħilkom tas-sew ta' din l-inizjattiva u jalla tibqgħu sejrin hekk għax hija inizjattiva importantissima ħafna kemm għax hija ta' interess ġenerali, però wkoll hija mod kif l-Università turi it-tip ta' riċerka u l-attivitajiet u l-inizjattivi li jsiru fil-kampus barra mill-kampus ukoll. Fir-rwol tiegħi bħala prorettura riċerka u trasferiment tal-għarfien ma nistax ma nikkummentax pożittivament fuq din il-kollaborazzjoni u sinerġija qawwija li qed naraw bejn żewġ fakultajiet, mhux dipartimenti biss, bejn il-Fema u l-Fakultà tal-Arti. Li flimkien waslu għal dan l-avveniment prestiġjuż. Iż-żewġ fakultajiet ġejjin minn oqsma differenti li forsi minn ħarsa superfiċjali wieħed jista' faċilment jieħu l-impressjoni li dawn jappartjenu għal disċiplini li qegħdin il-bogħod ħafna minn xulxin. Però qed naraw li fil-fatt dawn iż-żewġ fakultajiet jew dipartimenti jirnexxielhom isibu mezz effettiv ħafna ta' kif mhux biss jaħdmu jirriċerkaw flimkien, imma jsostnu xulxin b'idejat u perspettivi differenti li jgħinuna sabiex nifhmu niskopru dejjem aktar id-dinja ta' madwarna, l-azzjonijiet tal-umanità, l-użu tal-proża fil-lingwaġġ politiku u l-modi ta' kif nistgħu ntejbu relazzjonijiet ta' bejnietna u l-kwalità tal-ħajja. Din it-tip ta' kollaborazzjoni multidisciplinarja hija waħda ammirevoli u hawnhekk ġenwinament nifirħilkom minn qalbi fuq dan. Jien nemmen bissieħ li hawn bżonn ta' aktar eżempji ta' dit tip ta' kollaborazzjoni, mhux biss bejn ix-xjenzi soċjali u l-arti bħal dan il-każ, imma anke bejn disċiplini bħax-xjenza u t-teknoloġija ma' oqsma umanistiċi. Nies kbar bħal Leonardo da Vinci, Benjamin Franklin u oħrajn kienu ħadmu x-xjenzi flimkien mal-arti, il-kitba, il-filosofija fix-xogħlijiet notevoli tagħhom. Ir-riċerka li toħroġ minn attività konġunta ta' dan it-tip tipikament tkun ħafna iktar kreattiva, inklusiva, effettiva u tħalli impatt kbir. Ta' bilħaq biex ninkoraġġixxu din it-tip ta' riċerka fl-università, is-sena l-oħra nedejna sejħa għal proposti li waslu għal dak li tinsejħu research clusters, fejn kull fakultà ġiet mistiedna biex tipproponi pjan ta' kif se tikkollabora ma' akademiċi minn entitajiet oħrajn fl-università sabiex flimkien iwettqu proġetti ta' riċerka fuq tema partikolari, però b'metodoloġiji u kooperazzjoni multidisciplinari ħalli bekk jaħdmu flimkien. Fil-mument qed nevalwaw 6 proposti li daħlu s'issa minn 6 fakultajiet differenti. Inizjattiva oħra li bdejna s-sena l-oħra wkoll biex tinkoraġixxi din kollaborazzjoni multidisciplinarja kienet dik ta' Research Expo. Hawnhekk ħloqna pjattaforma għall akademiċi, riċerkaturi u anke l-kandidati tad-dottorati fl-università sabiex iqattaw ġurnata flimkien jippreżentaw ir-riċerka tagħhom lil xulxin, jiddiskutu jaqsmu l-idejat flimkien. L-iskop huwa li l-akademiċi u r-riċerkaturi ma jibqgħux jeżerċitaw biss ir-riċerka tagħhom b'mod iżolat fil-qasam fejn huma esperti, imma jifhmu wkoll x'qed jiġri fid-disċiplini l-oħra
u jisploraw opportunitajiet ġodda ta' kollaborazzjoni ma' kollegi tagħhom minn oqsma differenti li kif qatt qabel jistgħu jwasslu għal kisbiet u riżultati ħafna iktar eċitanti u innovattivi. Bi-pjaċir ngħid li l-Expo ħan irrepertuha din is-sena dalwaqt fuq skala ikbar fil-fatt fid-29 ta' Mejju u ħassir ġewwa dar il-Mediterran għall-konferenzi. Se jiġu ppreżentati l fuq minn 200 studju jew proġett ta' riċerka li għaddejjin bħalissa fl-Università u nispera li din tkun opportunità sabiex intom ukoll tipparteċipaw tal-inqas bil-preżenza u n-networking tagħkom jekk forsi mhux se tippreżentaw ir-riċerka tagħkom. Dan huwa mod effettiv ħafna ta' kif aħna nistgħu noħorġu mill-qoxra akademika tagħna naħdmu aktar flimkien u nitgħallmu minn xulxin. Aspett ieħor fid-dinja ta' riċerka li nħoss li huwa importanti li naħdmu iktar fuqu huwa l-mod ta' kif il-kisbiet tal-proġetti u r-riżultati tar-riċerka tagħna jiġu trasferiti lil hinn mill-campus. Huwa fatt li r-riċerka tagħna titma' t-tagħlim li noffru lill-istudenti fil-korsijiet u dan l-erf inxandruh ukoll barra mixtutna ma' kollegi oħra f'komunitajiet akademiċi u gruppi li huma pjuttost selettivi jew speċjalizzati għalkemm huma barra minn Malta u internazzjonali permezz ta' konferenzi, ġurnali akademiċi, etc. Dan kollu naturalment huwa importanti ħafna u huwa mistenni minn università ta' standard għoli u ta' kwalità tajba. Imma waħdu mhuwiex biżżejjed, kif qal qabel Mario, huwa importanti li r-riċerka tagħna tħalli l-effetti tagħha wkoll barra mid-dominji akademiċi. Ħalli l-pubbliku in ġenerali, iċ-ċittadini, s-soċjetà, l-oqsma tal-industrija u tal-kummerċ, l-entitajiet pubbliċi u statali, il-mexxejja politiċi u oħrajn jagħmlu użu dirett mir-riżultati, il-pariri u l-arfin siwi li joħroġ mir-riċerka tagħna. B'hekk ir-riċerka u l-innovazzjoni jrendu lura lill-komunità valur kemm ekonomiku kif ukoll soċjali b'mod l-aktar effettiv. Meta wieħed iqis li fil-fatt ir-riżorsi finanzjarji li jsostnu il-proġetti ta' riċerka tagħna joriġinaw prinċipalment minn fondi pubbliċi, kemm dawk nazzjonali kif ukoll mill-Komunità Ewropea, l-obbligu li nerġgħu nroddu l-frott ta' riċerka tagħna lura lejn il-pubbliku u s-soċjetà isir wieħed evidenti minnu nnifsu. Ta' min isemmi li matul dawn l-aħħar snin l-akademiċi tagħna qed jirnexxilhom jiksbu madwar 20 miljun euro kull sena minn skemi kompetittivi ta' dan it-tip. Sabiex isostnu naturalment il-programmi ta' riċerka tagħhom. Qed insemmi dawn iċ-ċifri biex tapprezzaw li l-ammonti li qed nitkellmu fuqhom mhumiex trivjali. U għalhekk li l-obbligu li għandna li nroddu lura u nittrasferixxu l-arfin tar riċerka tagħna għal ġid tal-pubbliku u tas-soċjetà rridu naħduh b'serjetà kbira. U biex dan isir sew huwa importanti li nadattaw il-mezzi tat trasferiment skont għal min ikun intis u skont x'inhu l-iskop għal xiex qed nagħmluh. L-użu ta' sistemi li jsejħu open access biex tippubblikaw l-artikli ta' riċerka f'ġurnali online iwassal sabiex ir-riċerka tagħna tilħaq udjenza vasta fuq l-internet mingħajr ma jkun hemm bżonn li jitħallas abbonament għall-aċċess. Imma ma rridux ninsew inizjattivi oħra bħal programmi fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni popolari, radio, media soċjali, gazzetti, Think Magazine, taħdidiet pubbliċi, inizjattivi bħal Science in the City, żjarat fl-iskejje u ħafna oħra illi jservu biex nikkomunikaw dan il-messaġġ lill-udjenzi iktar wiesa u tal-massa b'metodi inqas formali. Dan huwa importanti wkoll. Ħalli jaf ikun mod iktar ingaġġanti, kreattiv u divers. Il-konferenza ta' dalodu fil-fatt hija eżempju tajjeb ta' dan it-tip għax hija miftuħa għall pubbliku u hawnhekk għal darba oħra nawguralkom. Però nistgħu nagħmlu sforzi iktar minn hekk sabiex il-pubbliku mhux biss ninfurmaw fuq ir-riċerka u l-iskoperti tagħna, iżda fejn nistgħu u fejn hu prattiku u hemm ħafna eżempji, ninvolvuh b'mod aktar dirett bħala parteċipant attiv magħna fir-riċerka tagħna. Pereżempju, dawk il-metodi li huma msejħin citizen science, fejn membri tal-pubbliku jikkollaboraw direttament magħna fir-riċerka billi jiddedikaw il-ħin, l-esperjenza jew ir-riżorsi tagħhom għal ġabra ta' data, osservazzjonijiet u xi kultant anke twettiq ta' esperimenti. Barra minn hekk, iċ-ċittadini jistgħu jkunu wkoll imsejħa biex jipparteċipaw fil-kidba tal-proposti tar-riċerka fil-stat bikri ġifieri, billi jidentifikaw huma x'inhuma l-problemi li l-aktar qed jaffettwawhom u li jixtiequ li ssir riċerka fuqhom sabiex jinstabu soluzzjonijiet li possibilment jaġevolaw id-diffikultajiet ta' ħajjithom.
Jistgħu jkunu parteċipi wkoll fl-interpretazzjoni tar-riżultati tar-riċerka u fl-implementazzjoni tas-soluzzjonijiet li jiġu żviluppati. Dan kollu jwassal biex l-arfien mhux biss jiġi trasmess lura lejn il-pubbliku b'mod passiv, imma l-pubbliku jkun parteċipant b'mod attiv u kollaboratur importanti fil-proċess kollu tar-riċerka. Dan huwa eżempju ta' kif nistgħu nżidu d-demokratizzazzjoni tar-riċerka u l-innovazzjoni b'mod aktar komplut. Mill-ħsibijiet li samt magħkom s'issa joħroġ ċaru tont li riċerka, l-innovazzjoni u trasferiment tal-arfien jiffurmaw wieħed mill-pilastri importanti tal-Università tagħna. Żgur li hu importanti daqs il-pilastru ieħor tat-tagħlim u l-korsijiet. Huwa permezz ta' riċerka li jinħolqu soluzzjonijiet innovattivi, għarfien ġdid, avvanzi xjentifiċi, teknoloġija ġdida, progress fis-saħħa u l-kura tal-mart, risposti għal problemi globali u komplessi bħal tibdil fil-klima u s-sustainabilità, titjib fil-qasam soċjali u l-politika, trawwin fid-diplomazija u l-kollaborazzjoni internazzjonali u l-arrekkament tal-kultura, il-lingwa u l-arti kreattiva. Bir-riċerka nindirizzaw dak li fl-opinjoni tiegħi huma 3 fatturi importanti li jispiraw il-mixja intellettwali tal-bniedem, ċoe il-kurzità, it-tfittxija u l-kreattività. Il-kurzità li tqanqal fiha mistoqsijiet profondi intiżi biex nippruvaw nifhmu aħjar id-dinja ta' matwarna. It-tfittxija għall-għarfien sod li joffri tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet u l-kreattività li hemm bżonn sabiex noħorġu b'soluzzjonijiet, spjegazzjonijiet u skoperti ġodda u affidabbli. Imma kif qatt qabel huwa importanti wkoll li dawn l-isforzi u l-attivitajiet tagħna ta' riċerka ma ninsewx l-element ta' kollaborazzjoni multidisciplinarja għaliex iwassal ir-rikkezza dejjem akbar mhux biss bil-qsim tal-idejat imma anke fl-innovazzjoni u fl-impatt li ħallu warahom dawn l-inizjattivi. Ma ninsewx ukoll id-demokratizzazzjoni tar-riċerka billi mhux biss inżommu liċ-ċittadini informati bis-sejbiet tagħna imma anke nħeġġuhom jipparteċipaw magħna fir-riċerka u nipprovdulhom ukoll mezzi sabiex itejbu l-ħiliet tagħhom fl-ħsieb kritiku, fil-kreattività u fit-tfittxija tal-għarfien. Bi pjaċir ninnota li din is-sensiela ta' konferenzi Lingua Politik tħaddan propju ħafna minn dawn il-valuri. L-avveniment huwa miftuħ għal pubbliku u huwa msejjes fuq tema multidisciplinarja ħafna, bi preżentazzjoni qawwija ta' għażla wiesa ta' temi, awturi u kuntesti differenti. Proset tassew. Bħala prorettur nixtieq nirringrazzjakom ta' dan kollu u jalla tkunu eżempju tajjeb sabiex naraw inizjattivi ta' dat tip iktar ħerġin mill-Università kemm fuq il-kampus kif ukoll il-barra minnu. Nirringrazzjakom ħafna tal-ismajtuni u nawguralkom kull suċċess għal bqija tal-konferenza. Bonġu, nixtieq introduċi l-ewwel panel li għandna dal-għodu. Ħajkonna 3 preżentazzjonijiet, waħda mis-Sa Justine Somerville, lettriċ fid-Dipartiment tal-Malti. It-tieni preżentazzjoni ħad tkun ta' Dr. Kurt Borch li huwa lettur fid-Dipartiment tal-Politika Pubblika u t-tielet preżentazzjoni tas Sur Romario Xiberras, student tad-Dipartiment tal-Malti. Kemm infakkarkom illi d-diskussjoni issir wara it-3 preżentazzjonijiet qabel il-waqfa għal-kafè. Mela, nilqgħu lis-Sa Justine Somerville li se tkellimna dwar ritratti mżelġa u vuċijiet imbeda f'Kastillo. F'riċensjoni film review sewa dwar l-adattament ċinematografiku tar-romanz Is-sriep reġgħu saru velenużi ta' Alex Fellaġera. Virginia Monteforte tikkummenta dwar membri mill-udjenza li raw il-film u riċensuri oħra li iddiżappuntaw ruhom għax ir-rappreżentazzjoni tas-sebgħinijiet u tmeninijiet f'Malta ma kinitx definittiva u preċiża biżżejjed. Brabta mar-romanzi tagħha dwar l-Ispettur Castillo, Kay pensa li hija l-awtriċi maħluqa mill-awtriċi Clara Zoppardi, spiss kienet tirċivi ittri ta' tifħir, imma kienu jibatula wkoll ittri ta' akkuża u theddid. Pereżempju, nixtieqek tkun taf li xejn huma jintoġbu l-insinwazzjonijiet dwar il-korp tal-Pulizija u l-Kummissarju.
Dawn il-preokkupazzjonijiet jistidnuna nirriflettu fuq ir-relazzjoni bejn il-letteratura fuq naħa u l-istorja, il-memorja u l-verità fuq in-naħa l-oħra. X'responsabilta għandha, ċoe jekk għandha il-letteratura lejn il-verità storika jew il-memorja kollettiva? Ngħidu aħna skont Davis u Meritoja, meta l-awturi jikdbu dwar suġġetti sensittivi bħall-Holocaust, ma jistgħux jgħidu li jridu hemm limiti u aspettattivi leġittimi li jmexxuhom. Iridu jew ma jridux l-awturi Maltin ukoll jirriflettu fuq dawn l-aspettattivi, ma jistgħux jinjorawhom. Pereżempju l-istorja lokali tillimita l-kontroll fuq in-narrattiva tal-istorja Maltija wara l-istorja ta' Malta wara l-indipendenza. Fil-preżentazzjoni se nitkellem dwar ir-rappreżentazzjoni tad-dinamika bejn il-memorja, l-istorja u l-verità fir-romanz Castillo ta' Clara Zoppardi, li fost l-oħrajn huwa romanz meta-letterarju jekk nistgħu nsejħulu hekk, jew xogħol ta' metafinzjoni, metafiction. Fis-sens li minn barra l-istorja ta' Amanda Barbara, il-protagonista u narratriċi ewlenija li għandha madwar 30 sena, u minn barra l-istorja ta' Amanda, Emma Barbara, jinkludu wkoll siltiet mingħat ta' romanzi polizzjeski li l-protagonist tagħhom huwa Dennis Castillo, li fi kliem Emma Barbara kien nikwota l-ispettur Bidu Ċonga li kien maħbub minn kulħadd u mbagħad sar ħmieġ u miegħu ħammeġ ukoll il-korp tal-pulizija kollu. L-awtriċi mistħajla ta' dawn ir-romanzi hija Kay Penza, jew Kitty, jew Cathy, jew Catherine, skont ma' min qed titkellem, li tiġi it-tija ta' Amanda Barbara u l-oħt tewmija ta' Emma Barbara. Din fl-1986 tmut meta bomba tisplodi ma' karozza f'Taslima, ftit il-bot minn fejn kienet tgħixi. Dan huwa romanz li jirrifletti ħafna fuq is-sem tal-letteratura f'dik li memorja kollettiva u kulturali, fuq fost l-oħrajn ir-relazzjoni bejn il-letteratura u l-istorja, fis-sens ta' history, fuq ir-rabtiet bejn ir-realtà, l-istorja u l-memorja. Imma jirrifletti wkoll fuq ir-relevanza tal-imoddi għall-preżent u fuq l-aspettattivi tal-qarrejja u l-gradi ta' verità li jistennew mill-letteratura li hija finzjoni fiction. Ftit wara il-mewt ta' oħta, Emma Barbara tħalli lil-binta u lil-żewġa warajha u tmur tgħix il-Gargur. Għal waħda mill-ġirien tagħha Gina, ammiratriċi kbira tar-romanzi ta' Kay Penza, l-Ispettur Castillo daqs li kieku tad-demm u l-laħam. U skonta ma kellux jeħel bil-ħtija kollha tal-każ tal-aħwa tonna. U propju minħabba argument li jinqala dwaru dan il-karattru mistħajjel, tispiċċa tiksira minn ma' Emma. Forsi din l-attitudni ma tissorprendinix la qed nitkellmu fuq xi ħadd bla skola bħal Gina, imma Gina mhijiex l-uniku waħda li tant tieħu l-ġrajiet tar-romanzi bis-serjetà li ftit li xejn tagħmel distinzjoni bejn dak li hu veru u dak li mhuwiex. Emma Barbara tammetti li siba diffiċli tiddistingwi bejn dak li seħħ verament u dak li kitbet oħta Cathy fil-kotba. Iżjed serja minn hekk forsi għal Amanda Barbara li studjat l-istorja history fis-sixth form u fl-università u li allura nippretendu li taraf sew id-differenza bejn dak li hu fatwali u dak li hu mistħajjel, din ukoll ma kienx distinzjoni faċli. Tammetti li jew tfittex fuq tzieta u l-familja Penza u jew taqra fuq Castillo kienet tintilef tant li ma tibqax tifret il-fittizju mill-fatt magħruf. U forsi jekk jiġri lilna kultant bħala qarrejja wkoll. Aħna u ninnegozjaw mal-verżjonijiet li jaslulna mingħand narraturi dal-każ ftit jew wisq inaffidabbli u aħna nsaffu d-dettalji fatwali li kultant jitgħawġu, kultant jintisġu ma' oħrajn mistħajla, nispiċċaw nagħmluha ta' investigaturi biex naslu għal xi forma jew oħra ta' verità, jekk mhux fil-livell storiku, almenu fil-livell tar-rakkont. Skont Anne li hija l-ħabiba ta' Kay Penza li inqatlet bil-bomba, Catherine riedet tikteb biss għal gost u għal kulħadd. U r-romanzi ma kitbithomx b'reazzjoni għal dak li kienet jiġri. Iżda istess tammetti li lejn l-aħħar ta' ħajjitha, Catherine kienet irrabjata u Castillo kien dejjaqa, għalhekk qabdet u daħlet l-ħabs. Bis-siltiet mill-10 romanzi polizzjeski li infilsat fil-plott ċentrali, Zoppardi tajt li riedet tikkummenta fuq it-tmeninijiet, żmien li kif tammetti stess f'intervista ma' Claudia Gauci hija ossessjonata bih.
Azzopardi toħloq dal-karattru allura tal-awtriċi Kay pensa li kitbet ir-romanzi tagħha bejn is-sebgħinijiet u t-tmennijiet mela fil-mument attwali li kienu qed iseħħu wħud mill-każijiet li minnhom jieħdu spunt jew inkella li jitrattaw b'mod estensiv dawn ir-romanzi. Imma bħalma Emma tieħu 23 sena biex tippubblika l-aħħar romanz ta' oħta li kellha teditjaħi, għal Amanda kellhom jgħaddu 25 sena qabel tiffaċċja lill-omma u l-immoddi tagħhom. U Azzopardi tippubblika ir-romanz Castillo fl-2018 ftit iżjed minn 30 sena wara iż-żmien li qed tikkummenta fuqu. U bħala hemm kittieba oħrajn li jagħmlu l-istess ħaġa. Allura forsi ta' min nistaqsu għaliex dan id-dewmien biex jiġi ffaċċjat perjodu li ħalla impatt kbir fuq livell individwali imma forsi wkoll fuq livell kollettiv. Jista' jkun li dan jintrabat ma' dak li ħafna jsejħulu l-Ingliż the benefit of hindsight jew l-arfin li jinkiseb ma' żmien. Mark Freeman fost kritiċi oħra jargumenta li l-perċezzjoni tagħna tal-preżent hija profondament limitata. Fost l-oħrajn mit-tendenza umana li ninħakmu mill-mument attwali mingħajr ma nirriflettu fuqu u mingħajr kuxjenza ta' dak kollu li jsawru. Limitazzjoni oħra hija l-assenza ta' distanza temporali li tippermettilna naraw l-affarijiet b'mod aktar sħiħ. Għaldaqstant fehma mifruxa hi li l-qawwa rivelatorja tal-memorja tistrieħ fuq il-kapaċità li tqanqal il-kuxjenza u tipproduċi l-arfin miċħud mill-immedjatezza tal-preżent. Filwaqt li sikwit inqisu l-potenzjal ta' żmien li għaddi bħala xi ħaġa li għandu jwassal għal fejn pożittiv u produttiv, narfuh ukoll bħala sors ta' tawwiċ jew falsifikazzjoni tal-fatti. L-enfasi fuq il-preċiżjoni u l-verità f'konfront ma' dan it-tawwiċ hija perspettiva waħda li minnha nistgħu nistħarġu d-dimensjoni rikostruttiva tal-memorja. Fir-romanz Castillo wieħed mill-ftit oġġetti li Amanda tibqa' toss mill-passat li fih kienet tifla u għexet ma' omma u missiera qabel ma' omma ħallieta ġurnata fost l-oħrajn mingħajr avviż. Wieħed mill-affarijiet li tibqa' toss mela ikun kasett illi fuq jkollu miktub Mama u Amanda jaqraw. 25 sena wara, meta tmur tfittex lill-omma, tkun omma stess li tgħidilha li l-vuċi fir-recording li Amanda minn għalija hija ta' omma hija fil-fatt ta' tzieta ta' Katie. Dan l-episodju jista' jidher insinifikanti fir-romanz, imma minn banda jirrappreżenta x-xewqa ta' Amanda li jkollha tifkira tanġibbli ta' mument intimu ma' omma li lin mill-ftit ritratti li nikwota jiġbru luċuħ serji u l-waqtiet skomdi tal-familja. U minn band oħra jġibna wiċċ imwiċċ ma' almenu żewġ fatti li kultant il-memorja tingannana u li d-dokumentazzjoni tal-passat mhux tal-li tista' tiġi manipulata tal-li ma tagħtikx aċċess dirett għall-modi. Weħidha mhijiex biżżejjed, teħtieġ l-interpretazzjoni. Bl-istess mod meta tmut Katie u Emma tidħol f'dara, hiju tqalleb l-affarijiet tagħha, hiju tara r-ritratti tagħha mal-ħabiba tagħha Anne, pereżempju, tħossha barranija u tinduna kemm lill-oħta ma tafix. Wara li terġa' tiltaqa' ma' omma, Amanda tkun determinata li timla l-vojt fl-istorja tal-familja tagħha. U tiħdilha l-ftit ritratti li kellha biex tistaqsija nikwota viżibilju mistoqsijiet. Imma tinduna li din il-mara ftit li xejn tista' toqgħod fuqha. Minn barra li kontinwament issemmi lil xi ħadd jismu John u li qatt ma jidher imkien, tgħidilha li kienet responsabbli għal qtil ta' żewġ irġiel. Wieħed letterarju, Castillo, l-editjar tal-aħħar romanz ta' oħta, u liħor ta' demmu l-laħam, Tommy li tissuspetta kellu x'jaqsam mal-mewt vera ta' oħta. Fl-editjar tal-aħħar romanz ta' oħta iddaħħal il-qtil ta' Dennis Castillo u tikdeb meta tinsisti mal-mezzi ta' xandir li ma tkun babset xejn minn dak li kitbet oħta ħifaqdet it-trufijiet. Emma bħalli kieku tivvendika ruħa minn Castillo li għalija kien parzjalment responsabbli għal-mewt ta' Katie billi timmanipula il-memorja letterarja tal-ispettur bħala karattru u ta' Kitty pensa bħala kittieba. Dan l-aħħar romanz tippubblika fl-anniversarju tal-mewt ta' oħta, bit-tama kif tajt istess li tnigges il-kuxjenza ta' dawk li nesew il-każ toħta jew nessew il-każ toħta. Meta Emma Barbara tgħid minn ħajjed binta għat-tieni darba
issa li binta adulta, Amanda tfittex lil Anne, il-ħabiba ta' Katie, u tmur għandha b'ritratt li ssib fid-dar ta' Emma. U l-mistoqsijiet tibda tagħmilhom lilha blan li tibni stampa koerenti u tfhem ftit aktar lill-familja tagħha. Imma Amanda li tkun imdorrija timla l-vojt billi tivvinta l-istejjer u tibdilhom meta trid u temmen dak li tixtieq, mhux dejjem tkun għal kollox konvinta li trid issir taf dwar dawn in-nisa li tilfet kmieni f'ħajjitha. Madankollu xi ħaġa f'Amanda ma tħallix tieqaf tistaqsi lil min jidrilha li jaf xi ħaġa u jista' jgħinha. U meta omma titlaq u tħallilha id-dar tibda tiftaħ il-kaxxi kollha li ssib magħluqa. Kaxxi mimlijin affarijiet ta' oħta u ta' omma, kollox ikkatalogat fil-logbooks f'ordni li tistona mad-diżordni u l-ħmieġ li jikkaratterizzaw id-dar ta' Emma. Emma ma tarmi xejn minn dak li ssib, iżżomm l-affarijiet kollha. Imma dan l-modi jew daw l-oġġetti li jirrappreżentaw l-modi talaqhom f'kaxxi u tipprova tevithom. Tantu hekk li meta Amanda tmur għandha ma tkunx trid tmiss qed nikkwota l-abra ta' fuq ir-ritratti jew tara l-aqbut ta' snin ilu. Meta tmut oħta, minn San Ġiljan tmur tgħix il-gargur biex tidbiet mill-baħar u tinsa r-riħa tiegħu. Ironikament il-gargur tmur tgħix fit-triq kromp il-baħar, bl-implikazzjoni jew forsi bl-overreading tiegħi li l-modi ma jinħarabx daqshekk faċilment jekk mhux bil-mewt. Wara kollox x'in il-memorja jekk mhux it-tensjoni bejn il-modija tal-imoddi u l-preżenza tiegħu. Il-persistenza tal-passat u l-effett li jibqa' jkollu fuq il-preżent jimmanifesta ruħu fost l-oħrajn fir-rumanz fis-sigaretti li bħal Castillo tibda tpejjeb Katie u tkun tpejjeb Katie u li wara mewta jew mewthom il-mewt ta' Castillo letterarja u l-mewt ta' Katie vera tibda tpejjeb Emma u li fl-aħħar ta' rumanz tibda tpejjeb Amanda wkoll bħalli kieku li modi jibqa' jippersisti. Sa ċertu punt Azzopardi toħloq distanza doppja mill-modi nazzjonali. Tidbiet mill-avvenimenti storiċi billi jiddaħħalhom fir-rumanzi polizzjeski ta' awtriċi oħra mistħajla. Imma hemm ukoll elementi li jagħmlu parti miż-żewġ livelli ta' narrattiva bħal ritratti ma' Gaddafi, il-bombi u s-sejba tal-iċsma mejta fil-wiet u oħrajn li huma merfuqa għal plott ċentrali biss, bħad-data tal-mewt ta' Katie li taħbat mad-data li fiha miet Raymond Caruana. Dan huwa mod kif l-awtriċ implikata mhux biss tilab bil-memorja kollettiva tal-qarrejja u tattakka b'mod impliċitu li l-idea li l-istħajjil mbiet mill-verità, imma tirrifletti fuq dak li ġustament jew inġustament nistennew mill-letteratura jew mill-arti b'mod ġenerali. F'ċertu sens, Castillo jirridefinixxi l-mod kif nirrakkuntaw il-passat għax ilaqqa narrattivi tal-imoddi immedjat ma' narrattivi dwar l-imoddi minn distanza. Ilaqqa perspettivi differenti allura u ġeneri differenti, għax għandek il-ġeneru polizzjesk u l-metafunzjoni. U l-istħajjil mal-fatt u t-tawwiġ tiegħu bis-suġġeriment li din l-intertestualità twassal għal rappreżentazzjoni dinamika tal-passat li nibdew nifhmuh billi naqdu l-frammenti u nħarsu lejh b'lentijiet differenti, dejjem konxi li l-lenti li qed nużaw aktar x'tibdel xi ftit dak li qed nanalizzaw. Andreas Huijsen jenfasizza l-interdipendenza tal-memorja u r-rappreżentazzjoni u jargumenta li kwalunkwe forma ta' rappreżentazzjoni tirrikjedi att ta' memorja u viċe versa. Il-passat jeħtieġ l-artikolazzjoni biex isir memorja u xquq bejn l-esperjenza ta' avveniment u r-rappreżentazzjoni li tfakru huma inevitabbli. Huma sewa sew dan nixquq bejn il-passat u l-preżent li jikkostitwixxu l-memorja li jatwa l-ħajja u jagħmluha distinta minn kwalunkwe arkivju jew sistema ta' ħażna li jistimolaw il-kreattività kulturali u artistika. Kif tinnota Lejda Assmann fil-waqt li l-istoriċi jridu jaddattaw ir-riċerka u l-mistoqsijiet tagħhom skont dak li hu disponibbli fl-arkivi, il-kittiba letterarji għandhom il-libertà li jimlew il-lakuni. Imma xi drabi minflok jimlew il-lakuni, il-kittiba jażlu li jidentifikawhom. Fil-waqt li n-narrattiva letterarja m'għandha ebda obbligu li tirrakkonta l-verità jew xi veritajiet tal-passat, trid jew ma tridx tinnegozja verżjonijiet differenti tiegħu.
U dan il-negozjar permezz tal-interrelazzjoni ta' vuċijiet, narrazzjonijiet u ġeneri differenti li aktarx jinteressana bħala għarrija. Skont Davis u Meritoja, narrattiva letterarja tista' tkun vera fuq livell li jeleb dak referenzjali, fis-sens li ir-rakkont mistħajjel jista' jirrakkonta verità interna, kapaċi tikxef dinja storika billi toħloq spazju ta' possibiltajiet li fih ċerti modi ta' ħsieb, sentimenti u azzjonijiet huma probabbli jew improbabbli. U l-letteratura tiddialoga b'mod immaġinattiv mal-avvenimenti dokumentati tal-passat. Hekk tkun qed tidħol fid-dialogu interpretattiv mal-qarrejja wkoll li fost l-oħrajn iridu jifhmu l-motivi, l-emozzjonijiet u l-ansjetajiet tal-karattri u tistidinhom jistaqsu dwar kif narrattiva li titratta l-modi tikkonċernhom fil-mument attwali. Minn dan id-dialogu jistgħu joħorġu elementi veri u ta' valur anki jekk id-dettalji tat-test ma jikkonformawx mad-dettalji storiċi. Biex nagħlaq nerġa' nsemmi lil Virginia Monteforte, Virginia tikteb dwar ir-riċerka antropoloġika tagħha fuq il-memorja soċjali u politika tal-perjodu postkolonjali f'Malta u tiddeskrivi l-aċċ għall-arfien tal-verità li kellhom l-informanti tagħha li stennew minn għandha bħala barranija rikostruzzjoni reali u imparzjali tal-fatti biex jibdew jimlew il-lakuni storiċi li jikkaratterizzaw lill-Gżejjer u li huma riflessi bħala assenza fil-kotba tal-istorja fost oħrajn. Jittikkummenta fuq iċ-ċpar li jinvadi l-memorja kollettiva fejn jidħlu l-avvenimenti politiċi ta' tmeninijiet. U studenta tagħna Ilona Xiberras fit-teżi tagħha tirrifletti fuq in-nuqqas tarfin storiku oġġettiv nieqes mill-preġudizzi jew l-iżbilanċ partiġjan. Jafu dan il-vojt li jħeġġeġ lil dak li jkun jixxennaq għal xi forma jew oħra ta' verità fil-letteratura li ma twiet xejn lil mill-gost estetiku. Wara kollox kif jgħid David Lowenthal, aktar xi rumanziera jirnexxilhom iktar mill-istoriċi irawmu kuxjenza u għarfien dwar il-passat għax iqarbu dak li mbigħat, irendu il-passat preżenti u jonfħu l-ħajja fih billi jilbsuh l-emozzjonijiet u l-esperjenzi umani. In-narrattiva postmoderna lokali spiss tinnegozja l-kumplessitajiet marbuta mal-memorja u l-istorja billi tixħed dawl fuq l-elementi intrinsiċi ta' immaġinazzjoni, kostruzzjoni u selettività, fil-waqt li tipproblematizza l-kunċetti ta' awtorevolezza, affidabilità u sħuħija li mhijiex possibbli fir-rappreżentazzjoni tal-imoddi. Lilin mit-tort jew ir-raġun ta' partit politiku jew ieħor, lilin minn kwistjonijiet morali u mill-interess dak li hu veru jew dak li mhuwiex, bil-lenti jew bid-dawl li jixftu fuq il-ġrajiet ta' tmeninijiet u fuq il-proċessi tal-fakra u n-nisi ta' kif niftakru kif ninsew, Castello romanzi kontemporani oħra li jiffukaw fuq it-tmeninijiet jew li jitilqu mit-tmeninijiet, donhom iħeġġu qari kritiku tan-narrattivi u rappreżentazzjonijiet tal-imoddi u fl-istess waqt jindirizzaw l-ambivalenzi u s-silenzji tal-istorja u l-memorja kollettiva. Grazzi. Grazzi l-issa Somerville. Issa nilqgħu magħna l-tieni kellim ta' din il-panel, Dr. Kurt Borch mid-Dipartiment tal-Politika Pubblika li se jitkellem dwar il-politika tal-ġeneru f'Marta Marta. Bonġur kulħadd. Se nitkellem dwar il-politika tal-ġeneru kif ippreżentat f'Marta Marta ta' Loren Vella, romanz li jista' jitqies biex inżommu mat-tema tal-konferenza bħala wieħed niggiezi f'bosta sensi. Marta Marta huwa romanz ta' kważi 400 paġna li ġie ppubblikat minn Ede Books fl-2022 u li bih Loren Vella rebħet għat-tieni darba l-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tar-romanzi. Marta Marta huwa romanz impenjat fis-sens politiku, jiġifieri li bih l-awtriċi ridet mod espliċitu tagħmel punti politiċi. Wara kollox Marta Marta huwa romanz femminist. Huwa romanz li qajjem numru ta' dibattiti teoretiċi dwar il-ġeneru, jingaġġa numru ta' skejjel ta' ħsieb femministi,
kemm dawk li normalment huma assoċjati mat-tieni mewġa tal-femminizmu li fjorixxew fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet tas-seklu 20, kif ukoll kurrenti ta' ħsieb minn paradigmi kontemporanji bħal elementi queer li jitkellmu dwar il-politika tal-pronomi, l-identitajiet non-binarji u l-fluidità tal-ġeneru u s-sesswalità. Marta jitqabad ukoll ma' idejat assoċjati mal-femminizmu radikali, kemm kif dan kien mifhum fis-sebgħinijiet minn femministi bħal Shulamit Firestone, Andrea Dworkin u Monique Wittig, imma anke dawk il-kurrenti ta' ħsieb kontemporanji li jenfasizzaw distinzjonijiet netti bejn mara u raġel u li jinsistu dwar modi partikolari ta' kif tiġi definita mara li ħallu barra bosta identitajiet fosthom dawk trans. Minflok jimbotta veduta waħda, Marta jirnexxielu jagħti vuċi lil perspettivi varji dwar il-ġeneru u f'dan is-sens jirrispetta u jirrikonoxxi id-diversità li teżisti bejn il-mewġiet differenti tal-femminizmu kif ukoll fil-mewġiet infushom. Ir-romanz jipprova jidħol fl-impuħ tal-5 karattri prinċipali li animaw ir-romanz bla ma jfittex li jagħlaq jew jirriżolvi id-dibattitu darba l dejjem. Iwettaq dan kollu f'kuntest Ewropew u internazzjonali li fih iseħħu dawn id-dibattiti dwar il-ġeneru, imma wkoll iġibhom Malta. Iġibhom Malta l-ewwel net fis-sens li l-romanz miktub bil-Malti qiegħed jespandi l-ispazju li fih is-soltu jsiru dawn id-dibattiti. Marta jpoġġi fiċ-ċentru l-mistoqsija dwar il-pożizzjoni tal-mara fil-kuntest kulturali Malti. Jixħed dawl kritiku fuq id-diskorsi, prinċipalment fosthom dawk reliġjużi u Kristjani, li storikament taw bosta risposti għal mistoqsija ta' xi tfisser li tkun mara u li tul iż-żmien imponew fuqha ir-rwol li għandu jkollha u ddettaw kif il-mara tista' jew ma tistax tuża ġisimha. Imma wkoll ir-romanz jitqabad mal-kuntest kontemporanju billi jevalwa r-relevanza tal-ħsieb femminist f'Malta tal-lum. Minħabba l-mod ta' kif juża vuċijiet varji biex jistħarreġ idejat femministi differenti, Marta ġi deskritt bħala il-kors intensiv fil-femminizmu li Malta tant kellha bżonn. Dawn huma l-kliem ta' Roxman Romeo Gatt, awtur, attivist u artist trans li għalih, u nikkwota, il-femminizmu f'Malta għadu fil-bidu tiegħu u li niġu introdotti għalih b'mod tant profond u fil-lingwa materna tagħna huwa raġuni għalfejn dar-romanz se jibqa' wieħed mill-aktar kotba importanti tal-letteratura kontemporanja. Ir-referenza għal fatt li dan ix-xogħol ta' ħsieb dwar il-ġeneru u sesswalità qed isir bil-Malti hija essenzjali għax f'dan is-sens Marta qed inigges ukoll il-lingwa Maltija billi jimbutta u jġela timraħ f'terren ġdid b'lingwaġġi ġodda però wkoll b'referenza għal diskorsi u realtajiet li jeżistu jiġu mgħejxa fil-kuntest Malti. Marta. L-immaġinarju reliġjuż jokkupa pożizzjoni ċentrali fir-romanz. Dan jidher anki fit-titlu tiegħu Marta li huwa referenza għall-istorja biblika li tinsab fil-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 10, meta Ġesu jżur lill-aħwa Marta u Marija. Marija tiġi mfaħra tal-li telqet kollox minn ida biex tinxteħed f'riġlejn Ġesu, waqt li oħta Marta tidher inkwetata minħabba l-impenji li għandha fid-dar u saħansitra tiġi kritikata tal-li tkompli b'xogħla. Incidentalment, Marta tiġi mwidba tal-li baqgħet tieħu ħsieb l-oikos, l-ekonomija domestika, u mhux daqstant għax fitxet xi awtonomija tagħha. Għal daqstant it-titlu Marta jevoka dan l-immaġinarju Kristjan li matul ir-romanz jiġi invokat mhux biss b'mod litterali, iżda b'mod sovversiv, trasgressiv kif ukoll performattiv. Fl-aħħar mill-aħħar jargumenta r-romanz diffiċli li movimenti emanċipatorji bħalma huwa l-femminizmu isibu l-ħelsien jekk dawn ma jgħaddux u ma jitqabdux mal-immaġinarji kulturali, storiċi u lingwistiċi li fihom qed joperaw. Il-qalba tar-romanz isseħħ ġewwa dar li tissejjaħ dar il-pjaċir. Id-dar hija ispirata mill-begenaġġi li kienu jeżistu fil-quċċata tal-Medjuevu u lejn il-bidu ta' żmien modern, partikolarment fil-pajjiżi l-baxxi bħall-Olanda, il-Belġju u Lussemburgu. Il-begenaġġi kienu spazji li fihom kienu jgħixu nisa biss f'komunità reliġjuża imma ma kinux jieħdu l-voti. Marta jilab bl-idea tal-begenaġġi li għalkemm jafu jtuna l-idea li huma spazji magħluqa minn kollox, bħal ngħidu aħna monasteru, li jirrikjedu lil dak li jkun jitlaq il-libertà tiegħu, fil-fatt bejn il-konfini tad-dar dawn in-nisa kienu jiskopru libertà ġdida. Għaliex bejn dawk il-ħitan setgħu jiddettaw ir-ritmu u l-attivitajiet li jseħħu fid-dar. Dawn l-ispazji allura setgħu jkunu s-sidien tad-dar.
Fil-fatt, bl-Aramajk li sem Marta ifisser Mistress of the House, boldi dik li tmexxi. Lil mill-wieħed lil mit-tnejn, il-politika tal-polifonija. Marta huwa romanz polifoniku, jiġifieri b'ħafna ilħna. Din il-forma ta' narrazzjoni għandha element performattiv, għax il-forma nnifisha tar-romanz tikkumplementa argument ċentrali li nsibu fih. L-idea tal-polifonija tisfida l-ossessjoni bil-wieħed, jiġifieri li hemm xi prinċipju ewlieni li jispjega s-sinifikat ta' kollox. Kif ukoll l-ossessjoni bit-tnejn, jiġifieri d-dualizmi varji li fil-ħsieb tal-punent ifittxu li jifirdu kollox f'binarju, fejn element wieħed mill-binarju jiġi meqjus bħala superjuri, fil-waqt li jirrelega t-tieni element tal-binarju għal spazju inferjuri. Dualizmi li jpoġġu id-dlam taħt id-dawl, il-verità fuq il-qerq u jqis ir-razzjonalità astratta bħala iprem mill-materjalità imġisma. Marta hemm attitudni antidualista li tirreżisti li toffroq ir-realtà b'mod pulit fit-tnejn. Naturalment din il-qasma fit-tnejn mhijiex sempliċement mossa filosofika jew innoċenti, imma hija mossa li l-istorja tagħha hija maquda mal-istorja tal-oppressjoni abbażi tal-ġeneru u wkoll għandha wirt kolonjali għaliex dejjem fitxet li tifret l-abjad mill-iswed, iċ-ċivilizzat mill-barbaru, il-modern mill-primittiv. Għaldaqstant ir-rumanz tal-Loren Vella jista' jitqies bħala wieħed dekostruttiv li jnigges dak li nifhmu bħala l-ordni naturali u soċjali. Huwa xogħol li jilbes fuq l-idejat dekostruttivi ta' ħassieba bħal Jacques Derrida, Michel Foucault u Judith Butler, għaliex bħalhom jikxef li xquq f'dak li sekwit nemmlu li hu sħiħ, jurina ċċaqliq f'dak li naħsbu li hu fiss. Jinsisti li bħalma bosta normi u prattiċi ġew kostrutti mis-soċjetà, mill-istorja u mill-kultura, mela daqstant ieħor jistgħu u kultant hekk għandu jiġri, jiġu dekostrutti, ċoe jingħataw forma oħra. F'dan is-sens il-polifonija ta' Marta tfittex li tikser l-eġemonija tal-vuċi waħdiena li tieħu f'idejha l-poter li tiddetta xi jfisser il-ġeneru u dak kollu li huwa marbut ma' dan il-fenomenu kompless. Għalhekk il-fatt li r-romanz huwa polifoniku juri b'mod performattiv x'jiġifieri li xi ħadd jabita pożizzjonijiet varji, kemm fil-ħsieb kif ukoll fl-għajxien. Pożizzjonijiet plurali li jirrifjutaw li jiġu ridotti għal prinċipju wieħed ta' spjegazzjoni. Marta jsostni li l-identità hija permeabbli, performattiva, dinamika, titrasforma u tirreżisti li tiġi magħluqa f'forma waħda. Minflok perspettiva waħda jew binarju li jaqsam kollox fit-tnejn, Marta jtina 5 perspettivi. L-ewwel żewġ kapitli jagħtu l-perspettivi taż-żewġ nisa li ħolqu dar il-pjaċir, Maria Dolores u Immaculata Concetta. Dawn il-karattri huma ppreżentati bħala persuni li twildu fl-erbajnijiet, għal daqstant is-suġġettività tagħhom u daqstant ieħor ir-reżistenza tagħhom hija informata mill-immaġni ta' supposti mara li ġejjin minn dak iż-żmien. F'dawn il-karattri toħroġ biċ-ċar it-taqbida tagħhom ma' diskorsi dwar il-pjaċir li f'kuntest reliġjuż diġà huwa meqjus problematiku iktar u iktar meta dan jikkonċerna ġisem il-mara. F'dawn il-karattri allura naraw is-sovverżjoni tad-diskorsi dominanti ta' żmienhom billi jiġu esaġerati, suġġetti għal parodija jew mogħtija forma oħra. Mossa li Judith Butler isejħula Politics of Resignification, fejn il-forza tas-sinifikat li hu meqjus statiku jiġi trasformat. Maria Dolores issir Madre Dolorosa, paladina tal-pjaċir tal-ġisem femminili mingħajr il-bżonn ta' raġel. Immacolata Concetta ssir is-sultana tal-konfessuri li tisma' l-qrar ta' tfajliet l-oħra li jgħixu fid-dar waqt li tiflaġella ruħha u tiffantasizza dwar il-martirju li bosta nisa fl-istorja sofrew fuq ġisimhom. Apparti dawn iż-żewġ karattri li l-formazzjoni tagħhom tirrifletti t-tematiċi ta' żmienhom, il-karattri prinċipali l-oħra fir-romanz jitqabdu ma' diskorsi li huma aktar kontemporanji. F'dan is-sens, ir-romanz qajjem kwistjonijiet dwar ir-relazzjoni bejn il-mewġiet differenti tal-femminizmu, kif ukoll it-tensjonijiet interġenerazzjonali. Pereżempju Maria Dolores baqgħet ma tifhimx għal kollox il-perspettiva ta' Damian li huwa persuna queer u non-binary li sal-aħħar tal-kapitlu jsir Jean. Il-kapitlu ta' Damian Jean huwa importanti wkoll għax ikompli jenfasizza l-element performattiv Marta. L-ispettaklu, il-prestazzjonijiet u t-teatralità huma fil-qalba tar-romanz kemm mod litterali imma wkoll mod metaforiku. Il-karattru ta' Damian iqaxxar biex ngħidu hekk
l-idejat dwar il-performattività tal-ġeneru assoċjati max-xogħol ta' Judith Butler fost oħrajn. Fil-ktieb importanti tagħhom Gender Trouble, Butler jargumentaw li l-ġeneru huwa bħal prestazzjoni. Dan ma jfissirx li l-ġeneru huwa reċta, avolja l-lingwaġġ tat-teatru u l-palk jilgħab ir-rwol importanti fir-romanz. Għal Butler il-ġeneru huwa xi ħaġa li l-koll nagħmlu u nerġgħu nagħmlu, b'azzjonijiet repetuti, uħud intenzjonati u oħrajn inqas maħsuba. Tal-mod kif nippreżentaw lilna nfusna u l-mod ta' min nitħallew inkunu, kuntest li aktar iva milli le, ifittex li jirregola l-ġeneru. Damian Jean jipproblematizzaw dan kollu billi jħadnu ideat dwar kif l-identità hija dejjem maljabbli. Imbagħad hemm il-kapitlu ta' Natalie Kemmun, tfajla da żgħira li wara trobbija fil-Belġju qed tirretorna f'Malta, il-post fejn twildet omma, u li qed tanalizza l-qagħda tal-mara f'Malta tal-lum. Natalie tħares lejn il-ħajja minn perspettiva ta' femminizmu radikali li jemmen li hemm u li għandu jkun hemm separazzjoni netta bejn il-mara u r-raġel, fejn ir-raġel huwa s-sors ewlieni tal-kundizzjoni oppressa tal-mara u ta' bosta gruppi soċjali oħra. Il-kapitlu ta' Natalie jirrifletti wkoll dwar l-etika profonda marbuta ma' meta xi ħadd jibdel femtu, li jkollu l-umiltà li jinfetaħ għal perspettivi li mhumiex tiegħu u li meta jiltaqa' ma' dak li mhuwiex familjari jażel li jipprova jibni pont minflok ħitan defensivi. Fl-aħħar kapitlu mbagħad insibu l-vuċi tad-dar innifisha, kif ngħidu kultant kieku dawn il-ħitan jitkellmu. U f'mument postuman, Lauren Vella tagħti vuċi lil din id-dar, lis-sigreti tagħha, il-vjolenza li fuqha hija mibnija u l-potenzjalitajiet li jġor ġewwa fih l-ispazju. Il-politika tal-kanoni. Punt niggieżi ieħor li nsibu f'Marta Marta jikkonċerna l-politika tal-kanoni letterarji. Dan narawh kemm fir-romanz kif ukoll f'interventi pubbliċi li għamlet Lauren Vella. Biex nibda bl-ewwel waħda. Il-karattru ta' Natalie iqajjem il-punt dwar kif ċerti kitbiet fil-kanoni Maltin, jekk nistgħu nsejħulhom hekk, huma espliċitament miżoġini, fis-sens li r-rappreżentazzjoni tal-mara li offrulna l-awturi ta' dawn it-testi, pereżempju l-mod kif jitkellmu dwar l-irwoli li skontom suppost għandhom in-nisa, jew ċerti metafori u assoċjazzjonijiet li jsiru dwar il-mara, huma problematiċi. Il-kuntest fejn dan il-punt fir-romanz huwa meta Natalie tkun qed tiddeskrivi s-serati sovversivi li n-nisa li jgħixu f'dar il-pjaċir kienu jtellaw nhar ta' ġimgħa. Waħda mill-attivitajiet li n-nisa kienu jagħmlu kienet li jaqraw siltiet miktuba minn irġiel li jikxfu l-istmerrija li dawn kellhom lejn in-nisa, imbagħad jaħarqu dawn il-folji. Ix-xena hija deskritta b'dan il-mod. Il-ġimgħa l-oħra jew taqra ġabra ta' kitbiet minn Herbert Ganado, Madre Immacolata għaddet s-siltiet li bdiet issib fejn jgħid x'jaħseb hu dwar il-mara. Waqt is-serata tal-ġimgħa Beneditta u Marija Assunta qraw dawn is-siltiet fil-waqt li jien, Karmelina u Marwa, qattajna l-paġni minn dal-ktieb u tajnihom in-nar. Huma jaqraw kitbiet Ganado mill-1947 fejn jisħaq lil mara fil-ħajja qisha l-melħ fl-ikel li Alla għamel il-mara jisbaħ minn kollox u għamilha għar-raġel, li l-mara posta d-dar, li l-missier u l-kap u l-omm mis-suddita tiegħu, li fejn il-mara trid tieħu tmun f'idejha hemm id-diżordni għax il-mara min natura tagħha stess għandha tagħti l-għajnuna, l-isbaħ u l-aktar għajnuna ħelwa u l-aqwa għajnuna. Iżda mhux tieħu l-kmand tad-dar bil-vot tagħha u lanqas tmur taħdem għax tkun qed tieħu xogħol ir-raġel li l-nisa la għandhom ipejpu u lanqas jibsu l-qalziet għax hu n-nisa jħobbhom bid-dublett. Qabad nil-bart x'in stħajjilthom qed jaqraw kitbiet miktubin fil-Medjuevu dwar il-begini. Jienu nara l-folji jieħdu n-nar b'kejt għal kull mara li ġarbet l-istmerrija tal-irġiel. Imbagħad b'mod aktar letterali d-darba f'intervista Lauren Vella tiddiskuti l-politika tal-kanoni billi tixħed dawl kritiku fuq in-nuqqas relattiv ta' awturi nisa fis-sillabi tal-letteratura fl-iskejjel. Naturalment is-sillabi tal-iskola huma għodda ta' poter għax jistabilixxu dik li Antonio Gramsci jsejħilha l-eġemonija kulturali. Is-sillabi jiddeterminaw li huma s-suġġetti u l-identitajiet rappreżentati u meqjusa bħala awturi denja. U l-imxogħlijiet u diskorsi jimmeritaw l-istatus ta' xogħol letterarju li t-tfal kollha għandhom ikunu esposti għalih fil-livell ta' edukazzjoni obbligatorja. Però għal kull eġemonija hemm il-possibilità ta' kontro-eġemonija. Għaldaqstant ġustament isiru bosta attentati biex il-kanoni jiġi problematizzat u mniggess
imma wkoll li jitfettaħ sabiex vuċijiet oħra jinstemaw fi spiritu polifoniku li jaqaf jimponi immaġni waħda ta' x'inhu sewwa u x'inhu ta' valur, inkluż valur letterarju. Bħalissa fis-sillabu tal-O level hemm inkluż ix-xogħol ta' żewġ nisa Maltin u 21 awtur raġel. Mis-sena d-dieħla il-numru ta' testi miktuba minn awturi nisa se jiżdied għal 6, fosthom kapitlu mir-romanz Manja Mater ta' Loren Vella. Meta ġiet mitluba biex tikkummenta dwar dan is-suġġett, Vella qalet li l-preżenza ta' ħafna awturi rġiel fis-sillabu mhux sorprendenti fil-kuntest ta' kif ix-xena letterarja Maltija tas-seklu 20 kienet iddominata kważi għal kollox minn kittieba rġiel. Però hija tħeġġeġ biex ikun hemm kummentarji iżjed kritiċi ispirati minn perspettivi sekulari u femministi ta' xogħlijiet kanoniċi bħal Muma ta' Duncan pereżempju, sabiex l-istudenti jkunu esposti għal kurrenti ta' ħsieb u perspettivi differenti li anki jisfidaw il-poter tal-kanoni minflok sempliċiment isostnuh. Letteratura fl-isfera pubblika Maltija. Marta huwa niggiżi wkoll għaliex ifittex li jintervjeni fl-isfera pubblika, pereżempju billi jirreferi b'mod espliċitu għat-taqbid ta' movimenti femministi kontemporanji f'Malta għal drittijiet riproduttivi fosthom l-abort. Anki Loren Vella bħala l-awtriċi għażlet li tuża l-pjattaforma li ngħatatilha meta rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għal dan ir-rumanz biex tixħed dawl fuq is-sitwazzjoni tal-mara fis-soċjetà kontemporanja Maltija. Mod ieħor kif Marta tintervjeni fl-isfera pubblika nistgħu naraw kif ir-rumanz mhuwiex qiegħed jiġi trattat biss bħala xogħol letterarju imma bħala referenza kulturali f'sens usa. Naħseb li dan huwa fenomenu pjuttost rari fis-soċjetà Maltija u ma ftit l-eżempji tek li naħseb fihom fejn il-letteratura Maltija mxiet il-barra mill-kotba. L-eżempji li ġuni frasi fil-faġġin iktar mill-poeżija, iktar mill-proża, bħal pereżempju xi vrus minn Oliver Friġġieri, bħal dawk mill-poeżija Jekk, fejn dawn il-vrus kienu tpoġġew fuq xi bus stops antiki li ma nafx hekk għadhomx jeżistu u jaħassra dal-proġett qatt ma twessa b'mod iktar wiesa'. U forsi dawk ta' Rużar Briffa minn Jum ir-Rebħ, vrus li jiġu użati minn varjetà wiesa ta' individwi u movimenti li huma politikament diversifikati ħafna. Fi żminijiet aktar riċenti, il-poeżija ta' Fjura u Bni Kamra ta' Manuel Mifsud qiegħda tintuża f'xi dimostrazzjonijiet kontra l-iżvilupp eċċessiv. Ma nafx jekk jismaħħix ħafna Manuel Mifsud was right. U Marta bil-mod il-mod qed isir eżempju ieħor ta' kif il-letteratura tista' tkun għodda politika. Silta minn Marta dwar l-abort pereżempju nqrat minn attivista waqt Rally for Choice f'Settembru tal-2020 u referenza għal rumanz saret ukoll f'wieħed mill-interventi waqt il-Women's Day March tal-din is-sena. Dan it-tip ta' użu tal-rumanz jaf ikompli jseħħ kemm minn movimenti soċjali femministi kif ukoll minn gruppi li qed jiġġieldu wkoll kontra l-omofobija, it-transfobija u kwistjonijiet favur l-LGBTIQ f'Malta. L-aħħar sezzjoni, in-niggieza ta' Marta. Valur li nara f'Marta u li joffri kontribut sofistikat u intelligenti dwar suġġett jaħraq u li ħafna drabi wassal f'nirien li jkomplu jitkebsu minn flok f'diskussjonijiet li jmexxu d-dibattitu l-qudiem. L-itos niggiezi ta' Marta jisfida l-polarizzazzjoni faċli li sseħħ fisem iċ-ċertezza. Marta ma jippreżentax ruħu bħala xi trattat li jġorġa fih it-tweġibiet kollha dwar x'inhu l-ġeneru. Anzi r-rumanz juri li dik il-vjolenza tinsab f'pożizzjonijiet li jippretendu li jafu għal kollox u eżattament x'inhu l-ġeneru u kif għandu jgħixu dak li jkun. In-niggieza ta' Marta xxekkel l-impuls li jfittex li jagħlaq in-nies ġo kategoriji fissi billi jiġġudikhom bi kriterji restrittivi. Marta huwa rumanz niggiezi anki għax għalkemm ħafna drabi jingħad li Malta qiegħda fil-quċċata, partikolarment fejn jitlu drittijiet ta' persuni LGBTIQ, dan ir-romanz ifakkarna li għad hemm ħafna barrieri u ostakli soċjali kif ukoll forum varji ta' vjolenza marbuta mal-ġeneru. U nagħlaq billi nsemmi 3 eżempji li b'modi differenti jiġdu għal relevanza kontemporanja ta' xogħlijiet niggieza bħal Marta. L-ewwel qed nirreferi pereżempju għal mod kif il-femmiċidju huwa u għadu realtà f'Malta, fejn f'dawn l-aħħar snin rajna numru ta' każi ta' qtil ta' nisa għabbażi ta' ġeneru, vjolenza sesswali u fallimenti istituzzjonali li jwasslu biex strutturi ma jipproduċux il-ħajjiet tan-nisa u awtoritajiet li ma jieħdux bis-serjetà ċerti rapporti jew ma jaġixxux fuqhom fil-ħin. It-tieni qed nirreferi wkoll għal kwistjonijiet ta' drittijiet riproduttivi tal-mara fosthom l-abort, taqbida li s-sena l-oħra r-riżultat f'tibdil ta' liġijiet, imma mhux għal kollox u mhux bil-mod li organizzazzjonijiet li jiġġieldu favur id-drittijiet tan-nisa sostnew.
U t-tielet dan ir-romanzi fakkarna li l-ġlieda feminista mhijiex biss dwar in-nisa, imma hija wkoll dwar kull persuna li hija oppressata u mxekkla minn aspettattivi u normi dwar il-ġeneru. Marta jixħed dawl fuq ir-realtajiet ta' persuni li ma jgħixux il-ġeneru b'mod eteronormattiv, realtajiet queer u LGBTIQ u l-vjolenzi li għadhom jeżistu fl-istituzzjonijiet, fl-isfera pubblika u fis-soċjetà b'mod wiesa'. Qed nirreferi pereżempju għal mod kif ġie mwaqqaf attentat numru ta' snin ilu biex jintużaw kodba fl-iskejjel li juru rappreżentazzjonijiet ta' realtajiet li diġà jeżistu. Fosthom ta' tfal li ġejjin minn familji mhux eteronormattivi li jitrabbew minn żewġ missirijiet jew żewġ ummijiet pereżempju. Forzi li jridu jgħixu daqs li kieku dawn ir-realtajiet ma jeżistux. Qed nirreferi wkoll għal każi ta' vjolenza li saru s-sena l-oħra fil-Malta Pride Week, inċidentalment fl-istess ġimgħa li suppost dan il-pajjiż kienet jiċċelebra drittijiet umani u l-ugwaljanza. Dan rajnieh pereżempju posters li ġew vandalizzati u b'mod aktar serju f'diskriminazzjoni u tajjir li persuni sofrew waqt Pride March u qed minnhom isofri vjolenza fiżika meta prova jixtri xi ħaġa xixrob minn ħanut. Qed nirreferi wkoll għal reazzjonijiet negattivi għal avvenimenti li juru rappreżentazzjonijiet tal-ġeneru li jiġu deskritti minn nies u anke minn xi politiċi bħala skandalużi jew li qed jikkorrompu l-imħuħ ta' tfal billi jurihom ġeneri u orjentazzjonijiet sesswali differenti minn dawk tagħhom u missierhom. Marta lura qed jintervjeni u għalhekk inigges fi żmien u fi sfera fejn kwalunkwe kwistjoni marbuta mal-ġeneru hija kif isejħula Judith Butler fl-aħħar ktieb tagħhom Who's Afraid of Gender bħala fantażma jew fantażija li magħhom huma marbutin biżgħat u attentati biex il-libertà ta' kif wieħed jgħix l-identità tiegħu tiġi mnawra. Aktar kemm jinfirex u jinqara dan ir-romanz, aktar hemm iċ-ċans li qarrejja jirreaġixxu għalih li jistimula diskussjoni dwar is-soċjetà Maltija u li jikkritikawh għax jekk huwa romanz li jnigges, jistenna li jitnigges lura wkoll. Għaldaqstant Marta huwa romanz qawwi dwar l-imħabba u min għandu aċċess għaliha, dwar il-kompassjoni u l-kredilità meta wħud jiġu mċaħdin minnha, dwar l-identità u l-ambivalenzi tagħha, dwar l-istorja tal-vjolenza u ta' min isofriha, u finalment dwar il-possibilità ta' tama futuri iktar miftuħa, iktar fluidi u li huma dejjem fil-plural. Grazzi lil Dr. Kurt Borch. Issa nilqgħu magħna l-aħħar kelliem ta' din il-panel, Romario Xiberras, u l-preżentazzjoni tiegħu jisimha Ma' qudiem ċittadinanza waħda, iċ-ċittadinanza queer fin-narrattiva Maltija. Buongiorno kulħadd, se nibda dan l-intervent qasir tiegħi billi nistedinkom ilkoll naqdu bħala qarrejja u nirriflettu fuq dawn it-tliet siltiet qosra li se naqra mill-ġabra ta' novelli l-aqwa żmien ta' Emanuel Mifsud. Se nibda b'silta minn novella In-nies ta' fuq iċ-ċint. Kieku jien nikmanda kollha niknishom minn hawn, naqbad gaffa u nixkanhom wieħed wieħed. U l-airport bil-gaffa noħodhom u l-ewwel ajruplan li nsib nibagħthom miegħu imqar l-infern. Forsi anke x-xitan idejquh u jibagħthom il-barra wkoll. Min ġabhom l-hawn? Anqas toħroġ naqra ma tista' għax iwerruk, mhux lili lili ma jwerrunix. Imma lil-mara iwerruha. Alla ħares naqbad lil xi wieħed iħares li liha għax nagħmel show bih. Imbagħad idur lejn Nolin, oħti, u jkompli. Ara tkun fuq tal-linja jew ġejja hawn u jkun hemm xi ħarraj minnhom iħares lejk qis li tgħidli fint, anke ssirlu għadmu waħda waħda. U jien nħares lejn Nolin u jitħares lejja u ma tiftaħx ħalqa imma nifhimha xorta waħda. U intu wkoll Svetlana fimt? Ara jekk ikun hemm xi ħadd minn dawn iħares lejk, mhux ikellmek taqgħod ngħidlek iħares lejk, qis li tgħidli mill-ewwel. Naqra żewġ siltiet qosra min-novella Wieħed Raġel. Malli mesa ħġieġa rema l-qalziet u reġa' daħal fil-karozza. Xela u beda jsuq bil-mod. Bla mċappa u modijiet dojoq bejn razzett u ieħor
b'xi kelb jinbaħ. Dik li kienet il-parti taqla l-bajt ma' ġisimha kollu taswad dik il-mara. Sakemm kienet għadha wiċċa mal-ħajt ma tifax bajda waħda, għad jistenni għaddur u kif daret mill-ewwel gara l-bajda li kienet saħnet fidu u garab kemm saħħa kellu u ħada bejn għajnejha. U mbagħad gara oħra u oħra għal wiċċa. Kollha daqqiet li rid jagħti lil Dorjana u ma setax għax ma kienx għadu jara. Mhux taf xejn bdiet tibki dik tal-bajt dawk id-daqqiet li bdiet taqla fuq wiċċa. Spaltu għal-aħħar daqskemm gara u gara bis-saħħa. Reġgħet ġiet quddiem għajnejh dik li l-mew kun sinna bajt fuqha. Aktarx li bdiet tibki. Issa billi dik għalhekk qiegħda wara kollox ħallasniha. Anke tiekol tawa għax rajta tibla. Jien li malli ma jtinix nikol, jtini l-paga u daqshekk. Anzi, xi skosklim ħażin jtini mal-paga. Ekki l-affari bħal dawk it-tiġiġ tal-batterija li noqgħod inħares lihom kuljum. Twildu biex imutu. Anki aħna twilidna biex imutu. Kull ħaġa li tgħix trid tmut, imma dawk it-tiġiġ twildu għal qatla. Huma jitwildu u aħna nikluhom u niffuxna. U dik tal-bajt l-aqwa li tħallset u aħna ħadna sija gost. Sija insomma, nofsija kollox, imma f'dik in-nofsija kemm Alla ħalaq bajt dawn l-aħħar jumejn kollu spiċċa fuqha. Bħal dak li daħlu jaħdem magħna dan l-aħħar. Tanqas inħallsu kieku jien, tieħ xi ħaġa ħajżhom fuq saqajh u jaħdem u jitbal u jħammorlu. Meta rajtu l-ewwel darba dieħel għax-xogħol kont se nobżoqlu. U kif ran jiġi joħod li bidejja l-fidi. Itlaq lem ħmieġa għalhekk suwed għax miksijin ħmieġ. Forsi nirriflettu ftit fuq dak li għadna kemm smajna. Se nkellimkom ftit dwar iċ-ċittadinanza queer fin-narrattiva Maltija. Mhux b'mod partikolari dwar ir-rappreżentazzjoni ta' persuni LGBTIQ+ bħala ċittadini jew le fin-narrattiva, imma dwar kif aħna bħala qarrejja nistgħu niksbu ċittadinanza queer waqt li naqraw proża miktuba b'impenn politiku. Għal dan l-intervent qasir tiegħi ġejt ispirat mill-ktieb Crossing Borders and Queering Citizenship ta' Zalfa Fegali. Li jiena mbagħad ippruvajt impoġġi fi dialogu ma' din il-ġabra ta' novelli ta' Manuel Missud. Illum qed inħarsu lejn is-seta' niggiża tan-narrattiva u l-qawwa politika tagħha. U nistgħu nagħmlu dan propju għax aħna lkoll naqraw, aħna lkoll qarrija. U ktieb ta' Fegali huwa relevanti għalina llum minħabba fekk għaliex aħna qarrija. Għaliex Fegali targumenta li l-qari huwa spazju fejn l-idea ta' ċittadinanza nistgħu nipproblemattizzawa, jew niddubitawha, jew inżarmawha. Fi kliem ieħor biex inkun aktar speċifiku nistgħu nikkwierjawha. Qed noħloq dan il-verb bil-kelma queer b'referenza għal qasam teoretiku li jaffaxxinani ħafna u li qed nuża bħalissa fl-istudji tiegħi. Fil-grupp ta' teoriji msejħin queer, il-queer huwa dak kollu li jitbiet minn dak li huwa normali jew naturali. U għax hu naturali huwa meqjus bħala dominanti jew leġittimu. U l-missjoni tal-qasam queer u l-metodoloġiji li joħorġu minnu hija li jixtu dawl fuq kif dawn l-hekk msejħin normalitajiet jibqgħu tant riġidi u b'saħħithom. Fit-teorizzazzjoni queer ċerti kategoriji ta' ġeneru, sesswalità, klassijiet soċjali, etniċità, razza jibqgħu jitqisu dominanti għaliex ċerti konfigurazzjonijiet tagħhom jibqgħu jirrepetu ruhom b'sinjali lingwistiċi u anke korporali f'konfront ma' oħrajn li saru inaċċettabbli jew perversi. Biex nagħtikom eżempju konkret, bħalissa l-istudju tal-masters li qed nagħmel qed inħares lejn il-kostruzzjoni lingwistika ta' identitajiet tal-ġeneru li jmorru lil mill-binarju. Jiġifieri mill-kategoriji tar-raġel eterosesswali u l-mara eterosesswali u għalhekk kienu inviżibbli għal ħafna snin minħabba s-saħħa tal-binarju. Li fih innifsu diġà jinbena fuq dominanza ta' ġeneru wieħed fuq l-ieħor.
Issa l-istudjużi queer ċittadinanza hija kostruzzjoni normattiva li taħdem bl-istess esklużjoni. U la darba hija kostruzzjoni normattiva, din l-esklużjoni taħdem b'modi differenti fi żminijiet differenti. Dan narawh ukoll fl-istorja taċ-ċittadinanza f'Malta u anke ngħixuh permezz tal-letteratura stess. Inħarsu pereżempju lejn 15-il numru ta' Trevor Zara u l-gidba ta' Oliver Frigieri li fihom il-karattri ma jaqgħux taħt il-kappa taċ-ċittadini tajbin jew xierqa ta' dan iż-żmien għaliex l-għajxien tagħhom ma jsaħħaħx il-pedamenti eteronormattivi li l-idea taċ-ċittadinanza kienet mibnija fuqhom. Alfred fi 15-il numru huwa miġbud lejn is-sess tiegħu filwaqt li Nathan fil-gidba irid inħall mir-rabta ta' żwieġ ma' martu. L-umiljazzjoni pubblika u l-biża' bil-kastig morali ma jonqsux iż-żewġ romanzi. L-istereotipi u d-diskriminazzjoni persistu anke llum, imma persuni bħal dawn il-karattri illum għandhom aktar drittijiet u l-kunċett ta' ċittadinanza allura nistgħu ngħidu li twessa biex jinkorporhom. Minkejja dan bħala kostruzzjoni normattiva, iċ-ċittadinanza tibqa' taħdem bl-esklużjoni u l-istudjużi queer huma impenjati politikament biex jikxfu din l-artifiċjalità. L-awtriċi ta' Crossing Borders and Queering Citizenship targumenta li aħna bħala qarrejja nistgħu nipparteċipaw f'dan l-eżerċizzju biex nikxfu din l-artifiċjalità taċ-ċittadinanza u bekk nistigaw il-bidla politika. U fil-fatt tagħmel dan billi taqgħod it-teorizzazzjoni queer mal-istudji dwar ċittadinanza u teorija tar-rispons tal-qarrejja u tajtek. Kliem insomma. Aħna qarrejja għandna rwol attiv mhux biss għax nagħtu t-tifsira lit-test waqt li naqrawh, imma għax nimbnew aħna wkoll fil-mument tal-qari. Dan ifisser li l-identifikazzjonijiet tagħna jistgħu jinbidlu waqt li aħna naqraw u dan jinbena fuq l-idea queer li l-identifikazzjoni hija xi ħaġa relattiva u mhux assoluta jew fissa. Barra minn hekk u aktar importanti minn hekk, filwaqt li aħna nistgħu nidentifikaw ma' kategorija partikolari, nistgħu nitbedu minn xi karatteristika speċifika tagħha. Fegali fil-fatt uża it-terminu disidentifikazzjoni biex tiddeskrivi dan il-bejt. Huwa permezz tiegħu li nistgħu nikkwirjaw l-idea taċ-ċittadinanza fil-qalb. X'jiġifieri? Aħna u naqraw nistgħu jew se niltaqgħu żgur ma' karattri li jidentifikaw bħalna u aħna bħalhom. Imma bħala qarrejja b'impenn politiku għandna l-possibilità il-qawwa u anke dmir li niddistakkaw ruħna mill-elementi ta' identifikazzjoni partikolari li jisfruttaw jew jamarġinaw jew ixejnu lin-nies oħrajn. Dan il-mod aħna nkissru l-frontieri riġidi bejn identitajiet differenti u l-qari isir qatt. Kliem fegali għaliex ikisser dak li huwa meqjus bħala fatt. Il-fatt qed iddeskrivih bħala a rupture in the given. U qatt ċiviku għaliex noħolqu alleanza laterali jew orizzontali bejn nies differenti waqt li qed naqraw. L-opinjoni tiegħi in-novelli ta' Mifsud fil-ġabra l-aqwa żmien għandhom qawwa politika għax huma spazju fejn jiena bħala qarrej stajt u mhux stajt biss imma kelli nagħmel dan id-distakk. In-niggiża tagħhom tinsab f'kemm iwassluni niskomoda ruħi bil-ħoss tal-frażi jiena ċittadin Malti. Għax din il-frażi taqlet wisq bl-aġir ta' numru ta' karattri fin-novelli. Il-kitba ta' Mifsud tippermettili u titlobni fl-istess waqt nitbiet minn dak li jiena ġejt mgħallem ngħid li jien, ġifieri ċittadin Malti. U nistaqsi dawn il-mistoqsijiet. Jiena nsejjaħ lili nnifsi ċittadin Malti meta l-atti kriminali tiegħi kapaċi jitattew jew nattihom filwaqt li nixħet it-tikketta tal-kriminalità fuq grupp sieħ ta' nies abbażi tal-fatt li l-kulur tal-ġilda tagħhom hija differenti minn tiegħi. U meta naħlef li nagħmel show bih jekk wieħed minnhom imisli l-marti li imwerra minnhom jew lill-binti.
hekk. Meta jkolli mibeda razzjonali sempliċiment għax differenti minni. Jiena nsejjaħ li nnifsi raġel Malti meta nxejjen id-dinjità ta' persuna oħra għaliex hija mara. U allura nista' nieħu il-gost pervers li nwadbilha l-bajt u nweġġaħħa kemm niflaħ, jew nfaqala daqtejn għax temmet ir-relazzjoni miegħi. Jew meta nżanżan arma tan-nar li tant għandi bokka biha fuq żewġ tirġiel għax huma suwed. Jiena nsejjaħ li nnifsi ċittadin Malti meta nħaddem persuna vulnerabbli bi ftit flus għax m'għandix mod ieħor kif taqla l-għajxin tagħha. U f'xogħol li ma jista' qatt tiġib miegħu xi benefiċċju soċjali għax ma jistax jiġi ddikjarat uffiċjalment. Dawn huma ftit mill-mistoqsijiet li staqsejt li nnifsi jienu naqra il-novelli ta' Mifsud. U ovvjament jiena m'iniex infittex li nwieġbu dawn il-mistoqsijiet, imma anzi li nqajjem u nqanqal aktar mistoqsijiet u bekk nikkwirjaw din li aħna magħruf nsejħula ċittadinanza Maltija. Grazzi. Grazzi li tliet kelliema li kellna fil-panel magħna, issa għandna xi ħin għal mistoqsijiet. Sinjur? Fid-dawl ta' li jen Somerville għal Marta ma nafx nija anka l-esperjenza tiegħek jekk minn dak li anka rajt mill-analiżi tiegħek anke ta' kotba letteratura li għaw diversa fuq dan is-suġġett tipo Rosemary Redford u ħafna anka teoloġi u anka filosofi oħrajn u anka f'Malta Mario Zoppardi, Virginie Sagri li ma kienux romanzi jessaċ imma fil-analiżi tiegħek forsi rajt fid-dawl tagħhom u anka kif jirrifletti l-kuntest anka ta' Marta. Grazzi ħafna. Thank you. Grazzi tal-kumment. Laqqasna x'għandna jieġeb on the spot. Jekk fimtew l-ispirtu tal-mistoqsija hija jekk hemmx kurrenti oħra fil-letteratura Maltija li jengaġjaw ma' teoloġija perspettivi differenti. So Għawija ħafna dwar anka minn letteratura anka simili li għadna ta' semmel. Grazzi ħafna tinti aħjarek. Naħseb dan ir-rigward Marta jkompli lev dan il-linjeġ fil-ġenealoġija, però naħseb li hemm speċifiku għalih huwa li jingaġġa kif id-diskors u l-immaġinarju Kristjan partikolarment impatta il-formazzjoni tal-psike tal-mara u tal-bniet partikolarment. U kif dak jiġi imprinted minn ta' żgħira ħafna dwar xi tfisser li tkun mara tajba, xi tfisser ġipruħek bħala mara tajba. Fej il-xenarju tad-Dururi per eżempju tal-Madonna u
u traits tal-karattru assoċjati ma' dawk il-figuri. U naħseb li il-romanz tal-Oran jgħat jaqbad dik l-esperjenza li naħseb li hija mhix Maltija biss, però naħseb fil-storja Maltija partikolarment ta' żmien li qed titratta qed toħorġu b'mod qawwi. L-għanet, grazzi ħafna tlita li intom tal-papers li tajtu. Xtaqt namel komment u mistoqsija fl-istess waqt fuq l-intervent ta' Justin u anka ta' Kurt. Jina jintrigani ħafna l-fatt, naħseb sħabi l-om jisimawni nejda di. Kif il-momenti l-aktar saljenti fil-istorja ta' Malta ma ġewx trattati mill-kittiba jew ġew trattati vera superficialment bħal nejdu aħna jinnaf il-kwistjoni tal-interdet nejdu aħna li għajla si preferenzi għalija. It-tmeninijiet waqt it-tmeninijiet jew ftit wara l-istess kellna ftit eżempi. It-tieni gwerra dinjija jekk kien hemm punt fej suppost konna maqudin bħala poplu batejna l-kol flimkien eċċetera, u kol ftit li xejn ġi trattat. Jien xi kultant naħseb ejn ninsew il-kwistjoni tat-tieni gwerra dinjija. Ma nafx inti Justin x'taħseb fuq hekk. Jien xi kultant naħseb li mhix kwistjoni ta' nitkellmu with hindsight, imma hemm jew biża' jew barra biża' hemm ukoll il-kwistjoni tal-alleanza partiġjana ta' ċerti kittieba li żammithom milli jitkellmu. Din hija suspett forsi ovvjament ninsab ċert li tista' tgħid aktar minni fuq hekk. Kert, fil-diskors tiegħek ikkwotajt insejt il-min bħalissa li qal li l-femminizmu speċi beda issa, jien naħseb huwa kumment daqsxejn impreċiż u inġust għaliex kellna diġà movimenti femministi f'Malta qabel u naħseb għandna Tollida u għandha raġun. Fil-fatt konsidejt ma marċ indaħlek fil-kredu għandna naħseb tista' tgħid aktar minn indi. U anke fil-letteratura kellna diġà elementi feministi. Jiġifieri meta jiena naqra poeżija ta' kittiba Awġija fin-1940s u di tikteb speċifikament ma rridx niżżewweġ ħalli nkompli nikteb. U fin-1940s qed nitkellmu. Jiġifieri naħseb illi anke biex nallaċċja lura mal-konklużjoni ta' Justin, il-problema hi li m'għandniex l-istorja tal-femminizmu Malti. Allora nibdew naħsbu ħafna drabi li speċi qatt ma ntqal xejn jew ma ntqalx hekk eċċetera. Nifhem illi forsi ma kienx femminizmu radikali bħalma qiegħed jinnaf jiġi ppreżentat f'Marta, però li ngħidu li ma kienx hemm naħseb ma nafx huwa inġust ma dawk il-feministi li ġew qabel. Naħseb ma nkun qed ngħid xejn ġdid fil-verità meta ngħid li l-biża' li semmejt inti probabbilment setat kienet speċjalment f'dal-każ sewwa meta qed nitkellmu fuq it-tmeninijiet. Forsi hija fattur ewlieni anki Kastillo stess, l-Roman stess kważi jitfadaw fuq kittieba li pruvat tikteb fi żmien it-tmeninijiet dwar it-tmeninijiet imma mbagħad spiċċat aktarx b'mod intenzjonat maqtula. Jiġifieri fejn jidħlu kwistjonijiet li huma forsi violenti jew perikolużi aktarx il-biża' iżjed minn kollox tiddomina lil dak li jkun. U naħseb l-istess xi ħaġa li forsi kemm darba ngħidu le pajjiż żgħir bħal tagħna fejn kulħadd iħares lejk u jieħdu fuq dem id-darsa kull ħaġa li tajt speċi, naħseb li qatt għandna awturi li joqogħdu lura anke milli jikbu fuq ċerti suġġetti. Ftit ilu forsi ma nafx għandi xi nsemmi min, ma ftit ilu smajt intervista ma' kittieba li ma xtaqitx turi
avvanzata ftit fl-età li ma xtaqx tur il-pożizzjoni tagħha dwar l-abort. U l-impressjoni li ħadd kienet li biex ma jittimbrawiex. Naħseb ħafna minn dak li attinti fil-verità naqbel ma' biżjed milli bil-iskuża li għandna bżonn il-distanza biex niffaċċjaw u nifhmu minn partikolari. Ċertament, naqbel forsi dak il-kumment huwa ta' xejn iperboliku, però naħseb li hemm ħajta raġun fih, mhux għax ma naqbilx illi hemm instances storiċi ta' feminizmu, bla dubju li hemm. Però ma naħsibx li forsi fil-livell ta' poeżija u anke forsi xi romanzi, ma naħsibx li qatt kien hemm jew nistgħu nitkellmu dwar moviment feminist f'Malta. Minix għal-kollox ċertija. Jew għalmenu forsi bħala trattat teoretiku. Ukoll ma naħseb li Marta għalhekk hemm xi ħaġa ġdid fih. Illi anke ċertu lingwaġġ juri li ċertu lingwaġġ li bl-Ingliż jew bil-Franċiż jeżisti b'mod faċli u jeżisti fir-reġistru ta' kuljum. Il-fatt li qed naqraw ħal-ewwel darba b'Marta u qed jinħass ġdid, dik tgħid xi ħaġa. Mhux li għax ma jeżistux dal-ħsibijiet, imma ma naħsibx li qatt ħadu l-ħajja li nistgħu nitkellmu fuq kuxjenza femminista bħala moviment. Skuża, jien nagħmel distinzjoni bejn xogħol letterarju u x'ġara politikament. Għax politikament kien hemm movimenti, ġifieri mmorru lura mill-inqas sas-sebgħinijiet, jekk ngħid mis-sebgħinijiet law Mari Brigulio, ġifieri dik il-ġenerazzjoni ta' nisa kienu attivi u ppubblikaw kif setgħu bit-typewriter u affarijiet hekk, ġifieri ma ninsewx li mezzi ta' pubblikazzjoni eċetera inbidlu wkoll. Jien naħseb waħda mill-problemi il-medja stess li matul is-sninijiet biex tagħmel sens minn xi fisser il-feminizmu poġġitu fix kafef tal-mewġ. Jiġifieri l-idea tal-mewġ skont pereżempju kittiba bħal Maureen Freely tgħidlek dik hija l-insistenza tal-medja għax fir-realtà kull ġenerazzjoni ta' nisa li qiegħda titwieled u tgħix is-soċjetà tara u tħoss l-esperjenzi tagħha. Allura ma nistgħux ngħidu kulħadd qiegħed ġo dik il-pigeonhole u għafhem l-affarijiet. Ġifieri hemm kontinwazzjoni, jew għax ovvjament inti f'kull ġenerazzjoni tiegħek qiegħda tħoss u tesperjenza il-problemi mill-perspettiva tiegħek. Imma jiena ġifieri fejn bħal Emanuel ma naqbilx ma' Roxmel fuq dik il-ħaġa assolutament. Għax ovvjament u qed iħossha fil-kuntest ta' l-esperjenzi ta' l-intersezzjonalità u il-queer identity tiegħu, imma li għandu tajjeb il-romanz ta' Loren u l-ewwel dokument, jiena naħseb ir-romanz huwa skuża fil-kuntest ta' Marta, ġifieri inċidentali li huwa romanz għax fil-verità huwa aktar manifest politiku. Jiena hekk inħossu. U l-bravura tagħha kienet li għaqdet it-tnejn flimkien. Ġifieri di sfidat il-ġeneru, dak il-sens ta' il-ġeneru il-ġanr qed ngħid, mhux il-ġeneru. Qed tifhem. Kommenta malajr. Iktar mill-manifest naħseb iktar trattat filosofiku u trattat teoretiku, għax manifest huwa forsi l-idea li għandek vuċi jew direzzjoni waħda. Jien naħseb is-saħħa ta' dal-ktieb u għalhekk nqisu unprecedented dar-rigward li jirnexxielu jitfa' f'dokument wieħed it-tensjonijiet interġenerazzjonali, ġifieri naqbel miegħek il-kwistjoni tal-mewġ. Il-mewġ tina bħala idea jisu hemm mewġa waħda li l-feministi kollha dak iż-żmien kienu fiha. Imma issa bih tal-romanz li joħroġ it-tensjonijiet fih dan il-mewġa, ġifieri second wave feminism. There's no such thing as second wave feminism. Anka hemmhekk kien hemm diġà pluralità ta' perspettivi u dak ir-romanz jirrispetta. Għalhekk ma naħseb li huwa manifest wieħed, jisu pluralità ta' manifest house biex ngħidu hekk. Survella? Jien nixtieq l-opinjoni ta' Ġustin ukoll biex norbot anki ma li qal Emanuel. Għaliex interessanti l-punt li jgħid Emanuel u li repeti ħafna u dwar kif il-kittieb donnu ma kienx jagħtem fil-mument storiku, però mbagħad
il-moment storiku issa, pereżempju fil-każ ta' tmeninijiet, qegħdin nirriflettu dwaru bħalma ttint ukoll with the benefit of hindsight. Imma jien nixtieq nikkwalifika din il-hindsight jew inkella nisma' minn għandek xi tfisser il-hindsight. Għaliex Manuel ukoll tkellem dwar il-pożizzjoni politika probabbli li kellhom il-kittieba f'ċertu żmien u għala ma tkellmux. Il-mod kif nitkellmu aħna dwar it-tmeninijiet. Xi tajt inti dwaru? Għaliex inti semmejt ukoll l-Holocaust fil-bidu, ġifieri l-Holocaust għandu il-konfini tiegħu. Aħna rajna anki l-Italja bħalissa hemm id-diskors fuq jekk intix antifaxxista jew le, u hemm min jgħidlek u le dak ġar żmien ilu, ġifieri hemm konfini dwar l-Holocaust, jekk inti l-Holocaust ma tistax tiġħdu bl-ebda mod. Jew ġara jew inti denier, okay? Issa fil-każ ta' snin 80 u naraj indifferenza ewlenija bejn kif jitratta s-snin 80 Vella u Azzopardi f'Kastillo. Forsi il-problema li għandhom numru ta' nies f'Kastillo. X'inhu huma l-limiti ta' kif għandna nitkellmu dwar is-snin 80? Lilin mill-memorja, lilin minn kif niftakru jien, jiftakru xi ħadd ieħor jew jiftakru xi karattru. Għaliex jekk wieħed jibqa' jirriproduċi l-idea ta' tmeninijiet vera, oġġettivament violenti, imma minn naħa politikament narrata minn settur wieħed biss, qegħdin sempliċement nirriproduċu ideoloġija partikolari. Fil-każ ta' Vella Ġera naħseb jiena rajna taqlib ta' taħt fuq tal-mod kif inħarsu lejn it-tmeninijiet fejn iddaħlu l-klassi kollha, iddaħlet il-klassi ekonomika, l-klassi borgiża, waqt li fi kleru forsi f'oħrajn neqpaw naraw dal-mit ta' tmeninijiet bħala żmien fejn bħalli kieku il-vjolenza faqset mix-xejn u ma kellha l-ebda motivazzjoni soċjali klassista storika. U allura nixtieq nara jekk inti taħsibx li għandu jkun hemm qabel ma jiena nibda nikteb dwar it-tmeninijiet boundaries dwar x'inhu ma tmenijiet, x'kienu it-tmeninijiet. Jiġifieri l-awtur għandu jkollu responsabilità storika li jkun ara l-istorja sew, li jkun fehm l-istorja mill-aspetti kollha qabel ma jitratta dan iż-żmien jew inkella se joqgħod jirriproduċi mit li huwa ipperpetrat minn naħa u mhux minn oħra. Nispera ma komplikajtx l-argument iżej. Klera Azzopardi l-istess awtriċi li kitbet l-internet taħt is-sodda. U f'Kastillo jekk xejn, jiġifieri qed tpoġġi perspettiva ta' ġenerazzjoni ta' nies li ħassew dik l-esperjenza. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar jekk awtur mhuwiex storiku, mhux soċjologu. Ma jridx fl-opinjoni tiegħi m'għandux limitazzjonijiet li jrid jirrispetta, m'għandux joqgħod attent għar-rappreżentanza adekwata tan-narrattivi. Sewa ġifieri in-narrattiva mill-jiet minħabba in-nazzjonalisti jirnexxielhom bir-raddu jipproponu narrattiva li hija korrettiva tal-vjolenza. Waqt li surprisingly jien naħseb il-laborist ma jnexxilux jipproponi in-narrattiva mill-jiet. U hemm dokumentazzjoni il-vjolenza u l-konflitt. U jattribuhom għal xi aġent nazzjonalisti wara xi forza para-rivoluzzjoni nazzjonalista bħal-hemm. Jiġifieri il-realtà storika, kif se nifhmuha, il-realtà storika għan nifhmuha bil-mod ready-made li
Nata minn narrativa dominanti. Il-multiplikazzjoni dejjem ġejja mill-ordali nazzjonalisti, konservattivi, eccetera. Jew inkella se narawha b'mod iktar komprensiv biex ikollna l-boundaries neċessarji biex naħseb li qed japplika argumenti jew argumenti u jiena wkoll Sadattan naħseb il-sejt tejna u fejn suppost nistuċa. Imma li li nista' ngħid li u naħseb di xi ħaġa li anke tista' żżid magħha l-owna fil-verità. Rajt it-teżi ta' l-owna u nafti kitba ti stess fuq. Il-ġenerazzjoni tagħkom biex ngħidlek tiegħek ta' Claire għextu da żmien bħala naħseb żgħażagħ jew insomma ma kontux qed tifhmuh daqstant le jekk kien hemm xi ħadd li qed jifhmu ma naħsibx li kontu intom. U jekk nara xi ħaġa fil-narrattiva letterarja li titratta daw iż-żminijiet hija diffikultà biex tifhem żmien illi inti ma fimx intu tgħix jew inkella li inti kont għadek żgħir meta għextu. Fl-istess ħin ukoll il-konklużjoni naħseb ġejja minn nuqqas ta' oġġettività meta nitkellmu fuq ta' żmien dejjem hemm narrattivi differenti opposti isu lanqas storikament meta jitkellmu fuqu ma hemm viżjoni ċara tiegħu. Ftit ilu ħadd sehem f'konferenza mal-Mediterranean Institute insomma u tkellimt fuq ir-rumanz ta' Bella Ġera. U ndu ngħid kemm it-tmeninijiet għadhom iqajmu ċerta reazzjoni u kemm ishom kważi jinsew li kont qed titkellem fuq rumanz u fuq kif huma rappreżentati ġej fuq rumanz. U jibdew jgħidulek imma dan għandu ċertu bajjes imma rumanz fiction le suppost. Imma naħseb għadu żmien li jew ma nftemx jew inkella nftem mod veru viżjoni vera partikolari li ma tħallikx tara lil minna. Nista' ngħid ħaġa fuq għadi. Jien naħseb fl-aħħar mill-aħħar l-isfida tal-kittieba hija li jikdbu il-snin 80. Ġifieri jekk Nardu da Bono inqatel bil-mod kif inqatel. Sorry, jekk l-investigazzjoni, l-interrogazzjoni ta' li saret u miet kif miet u dik hija riprodotta kważi verbatim fir-romanz. Jiena li l-ħila tagħha ta' Clara Zoppardi f'dak ir-romanz hija li issarraf storja f'romanz u naħseb li romanz tajjeb ħafna għandu plot tajjeb ħafna u naħseb l-effett aħħari imma il-ħin kollu Mark matul ir-romanz huwa illi ma temmenx in-narrattivi dominanti. Issa tgħidli. Imma xorta ġifier il-ħin kollu tattakka il-ċertezza jew il-ħin kollu tattakka in-narrattiva dominanti. Imma inti tgħidli, forsi għandek raġun. Illi wara dak l-attakk fuq in-narrattivi dominanti li jeżistu, il-Labor jirrakkonta snin 80 mod, nazzjonalisti jirrakkonta mod ieħor. Jien normalment meta persuna tgħidli fis-snin 80 kien ħafna violenza, kważi inevitabilment ngħid perspettiva tagħha hija nazzjonalista. Jekk xi ħadd jgħidli kien hawn ħafna bombi, dan probabbli hija perspettiva laburista. Ġieli kulħadd għandu n-narrattiva pjuttost dominanti tiegħu. Però fl-aħħar mill-aħħar għalija r-romanz jirnexxi għax jattakka n-narrattivi ewlenin. Issa, jekk hemm narrattiva nazzjonalista dominanti f'dak ir-romanz u inti tħoss li hija qawwija wisq. Le mhux qed ngħid inti qed ngħid in ġenerali, mhux inti Mark. Jien li kont se ngħid Mark,
U li jien naħseb li jidħol fi kwadru hemm ir-romanz tiegħek hemm kitbiet oħrajn, hemm kibrit oħrajn, ġifieri jiena li snin 80 huma li taqbad it-telefon u tisma' l-konverzazzjonijiet bl-istrawġer ta' nies oħrajn. Jiena li dawk mhux għalija biss u ġifieri mhux dawk biss, imma xirrid ngħid ġifieri hemm ħafna xi nirrakkontaw dwar snin 80, jien naħseb ħadna bil-kemm bdejna u hemm perjodi oħrajn. Manuel semma l-ewwel tieni gwerra dinjija. Sorry, inkredibbli, l-emigrazzjoni inkredibbli ma rakkontajnihomx daw. Jien naħseb problema vera li m'għandniex kitba full time, frankament. Għalhekk hemm ħafna poeżiji fuq snin 80 ma m'hemmx romanzi, naħseb jien. Vera fil-qosor fuq di ta' snin 80 għax jien għandi kors fuq u ma l-istudenti qed ninnotaw fl-imkien huma u jien illi qisu diġà hemm żewġ fażijiet ta' kif trattajna is-snin 80. Naħseb il-fażi l-ewwel reazzjoni għas-snin 80 kienet verament in-narrattiva tal-vjolenza u x'nafien. Għax naħseb li kien hemm ħafna rabja u ħafna frustrazzjoni b'dak li kienet jiġri. Imma mbagħad ma dħul ta' Alex Vella Ġera biex ngħidu hekk fl-arena ta' letteratura dwar is-snin 80, bdiet fażi oħra fejn dejna ngħidu isma' ejja nirriflettu daqsxejn ukoll fuq in inverted commas in-naħa l-oħra tal-istorja. Ma li qal Adrian naħseb li huwa għandu mit raġun illi aħna u forsi għandi parti mit-tort. Kif tgħid? Iffukajna wisq fuq l-aspett politiku partiġjan anzi ta' snin 80. B'eċċezzjoni, ovvjament Mark mhux se jgħidha di, ma b'eċċezzjoni naħseb jiena ta' fuq għafet li nkitbu diġà x'seta ġralu Kevin Kaċċattu li jħares li snin 80 minn aspetti differenti oħrajn li qabel ma rajnihomx jien naf il-kwistjonijiet tal-ħajja ta' kuljum, l-aspetti kulturali. Ġifieri naħseb illi hemm fażijiet differenti u naħseb illi qatt irridu nitkellmu ħafna iktar. Fil-fatt biex inkompli fuq l-istess tema, però minn perspettiva differenti naħseb Kastillo waħda kif irrimarkajt inti hija il-kwistjoni tal-memorja u l-efemeralità wieħed jinsa as time goes by. Jiġifieri il-hindsight hija the positive side, il-parti negattiva hi li wieħed jinsa l-partijiet li huma inkonvenjenti u din hija proprju challenge il-kbira naħseb illi hemm meta nitkellmu dwar is-snin 80 40 sena wara sewwa. Jiġifieri u partikolarment naħseb f'Kastillo toħroġ ħafna mingħajr ma tingħat b'mod konkret li qegħdin ngħixu f'dinja tal-midja soċjali fejn għandna l-illużjoni li dak li ġara xar snin ilu niftakru eżatt għax fuq il-Facebook hemm miljon ritratt ta' meta mort hemm, ta' x'għamilt fid-dinja tal-kameras diġitali li minn għalina qed niftakru kollox ta' dak li ġara 20 sena ilu meta fil-fatt hija illużjoni xorta waħda ma aktar u aktar fi żmien meta ma kienx hemm dawk ir-records u dawk il-kaxxi li semmejt li instabu ma propju l-ekwivalenti tal-Facebook tal-memorji speċi, imma il-kwestjoni ta' kif iż-żmien ibiddel l-istorja u l-perċezzjoni tal-istorja hija inkredibbli naħseb mhix unika l-Malta, ġifieri esperjenzajta direttament meta tkellimt ma' nies li jgħixu l-dittatorjat tal-Arġentina tal-80s. Illi il-mod kif raw 10 snin, 20 sena, 30 sena wara, hija jintesa ħafna minn dak li huwa inkonvenjenti. Il-ftit nies li kienu għadhom jammettu li kellhom xi preferenza għal viżjoni politika li kien hemm u l-maġġoranza li kienu kontra. Ma dejjem hemm din il-ċpar illi jnessi. Grazzi ħafna tal-mistoqsijiet u il-kummenti li ħarġu mill-udjenza, naħseb li nistgħu nkomplu d-diskussjoni bil-kafe issa.
Ti għamil li tgħaddi għand in-nies, in-nies stess jisartu għam. Just hold it. Just hold it. No, it's ħoġġi hemmhekk Mark. Ma tista' tħoġġi hemmhekk tista' tħoġġi today. Bonġu, kulħadd tisimgħuni. Mela ħnibdew it-tieni sezzjoni. Illum sfortunatament ma jistax jiġi profs Spanjol, imma nista' nużaw il-ħin sessjoni. Mela nibdew illum billi jew is-sessjoni nibdew bil-Dr. Duke u Ħaġar, huwa lettur Dipartiment tal-Politika Pubblika, jitkellem dwar l-inkejja tal-ċoran. Il-nigisa tal-mikrofinzjoni. All right. Hello. Hello, Maluk. Illum se nitkellem fuq ċoran u l-mikrofinzjoni biex noħroġ 6 fetħiet li nħoss li joħorġu minn dal-iskontru meta naqbdu d-dinja ta' ċoran u l-idea tal-mikrofinzjoni bħala ġeneru u nħabtuhom flimkien. ċaġa ġdida, ċaġa li hija qalbi u enjoy. Mela, il-mikrofinzjoni u jew il-finzjoni flash fiction tinvolvi stejjer osra. Ħafna drabi tinqas minn 750 jew anke 500 jew anke inqas minn 100 kelma. Post artikli jillatikaw fuq kemm hu l-limitu tal-kliem dawn l-istejjer meta mqabbla ma' stejjer osra tradizzjonali u jekk mikrofinzjoni u finzjoni flash mhumiex termini sostitwibbli. Għal da xogħol nimxi wara vota u nuża l-kelma mikrofinzjoni bħala terminu ġenerali għall-istejjer osra ta' kull tip. Il-mikrofinzjoni donna il-lumpen proletarjat tal-litteratura u hija taħlita ta' ġeneri differenti u dinja li trid tingaġġa magħha biex tifhmha min isejħilha qisha l-wilt illeġittimu tal-proża u l-poeżija. Filwaqt il-mikrofinzjoni tiġbed lejn l-għaġla, l-effiċjenza, id-daqqa u l-kompressjoni, il-kitba akademika dwarha, speċjalment dik fit-tul,
hija ħafna drabi kemm xejn pedantika. Bekk din il-kitba mhix dwar il-mikrofinzjoni per se. L-antijaju l-inħabbat l-idea esplussivi ta' Emil Cioran li se introduċi daqt fuq ir-romanz ma l-esperjenza tal-mikrofinzjoni kontemporanja sabiex nartikola tip ta' nikkiża li toħroġ minn dan l-iskontri. Dan wassalni biex tinnota sensiela ta' fetħiet sbieħ li flimkien isawru immaġinarju frisk fejn l-Aġenzija tal-Kittieb tu xejra dinamika u sintetika fis-sens li taqgħad dinijiet differenti. Se nibda billi nippreżenta x-xogħol ta' Emil Cioran, inkompli billi introduċi l-mikrofinzjoni u ndur lejn dawn il-fetħiet li qed insemmi. Emil Cioran kien kittieb u ħassib rumen tas-seklu li għadda u qatta ħafna minn ħajtu Franza. Il-temi tiegħu jirrigwardaw ix-xejn, in-nikilizmu u l-paradossi mal-inni tal-ħajja inkarnata. Fost il-kodba tiegħu insiblu titli sbieħ bħal On the Heights of Despair, il-qoċċata ta' displament, jew inkella it-tentazzjoni li teżisti, the temptation to exist. Dan tal-aħħar fil-kapitlu bl-isem Lilin mir-Romanz, Beyond the Novel, li qajla ġie studjat. Tal-kapitlu Cioran jibda billi jmur lura lejn żmien fejn l-artist kien jaħbi lil music xogħlu u mhux jesponi d-dettalji ta' ħajtu għall-pubbliku bħalma ta' spiss jiġri fir-romanz kontemporanju. Skont Cioran, il-kittib tal-lum, sbilanċat mill-idea kurrenti li l-psikoloġija b'xi mod turina minn aħna, juża dettalji minn ħajtu b'mod strumentali sabiex joħloq romanz. Bekk hawnhekk ikkwota lil Cioran, il-vulgari, l-aspett parvenu tar-romanz jiddetermina l-karatteristiċi tiegħu. Fatalità mraħsa, id-destin fit-trizar, agonija improbabbli, traġedja deklasse. Waqt naqraw romanz, hemm sens qawwi ta' kontingenza għal Cioran viżavi se jestratta l-awtur mill-karattri u din tifgana. Fi kliemu, il-kittieb huwa dejjem fuq nett moħħna, il-preżenza tiegħu taħkimna, naraw jitħabat mal-karattri tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar huwa l-unika wieħed li jżomm l-attenzjoni tagħna. X'se jagħmel bihom? Kif se jeħles minnhom nistaqsu? Il-kursità tagħna mlewna bil-biża'. Din l-autokoxxjenza akuta hija aggravata bl-idea kurrenti ta' dak li Cioran isejjaħ l-artist intelligenti li minflok ma jgħodod xogħlu biss jittiekel minn konsiderazzjonijiet ta' metodu minn xi problema li l-arti tiegħu tindirizza. Minflok ma joħloq b'mod spontanju u innoċenti, minflok allura ma wieħed ikun artist, Cioran jispiċċa produttur jew estetiċista preokkupat bi problemi li jkun smaw. Għal Cioran l-ebda era ma kienet daqshekk autokonxja tagħna għax is-sens psikoloġiku l-enfasi li nitfgħu fuq il-psikoloġija waqt li jibqa' l-ikbar akkwist tal-era tagħna spiċċa trasformana spettaturi tagħna infusna. U din hija problema kbira għal kittieb għax iġġibna f'punt fejn il-kummentari jew fil-kastana post social media li jippreċedu jsegwu biċċa ta' arti jispiċċaw jitfu dik l-istess arti anke fil-konxju tal-istess kittieba. Fuq din li ta' ħsieb, Cioran josserva kif l-ewwel nett fuq livell matematiku hawnhekk jagħmel argument kurjuż, il-permutazzjonijiet disponibbli għal romanzi innovattivi bdew jinxbu, sempliċement għax jkitbu ħafna. U t-tieni nett fuq livell soċjoloġiku, hawnhekk nikkwota nerġa' it-tifsira qed tibda tiskadi. Mamma mia. Ir-reazzjoni naturali għal din l-iskadenza hi li la paċenzja b'mod kollettiv induru lejn l-eklettiċiżmu ta' kull għamla. Nħaltu forom differenti ta' kitba, pittura, arti, etc. Però għal Cioran fil-waqt l-eklettiċiżmu jilliberaw l-teorista li jista' jaħdem paradigmi differenti lill-artisti paralizzaw. Għax welsaw l-orizzonti tiegħu b'mod li jkissruh u jisirqulu l-barka kreattiva li tagħti biss l-ignoranza. Arti eżawrita tispiċċa permeabbli għal dawk il-forom ta' espressjoni li xi darba kienu aljeni għalija. U din il-permeabilità flimkien ma' enfasi kontemporanja fuq l-istudju ta' jew lejxien ta' jew l-istorja ta' l-arti minflok lejxien ta' iwasslu għal falliment li fir-romanz li għal Cioran huwa liberanti u ta' min jilqgħu bil-fer. Imbagħad lejn l-aħħar tal-kapitlu fil-fatt joffrilna ideal fejn il-newta tar-romanz ta' tilwoka l-esistenza li fiha fi kliemu norjentaw lil-nafusna lejn il-kondizzjoni ta' awtomata. Hawnhekk Cioran jistedilna nikkunsidraw immaġinarju fejn, kwota tal-aħħar, l-agoniji individwali u soffokanti tagħna jiġu suċċeduti mill-agoniji prodotti bil-massa. Xejn iktar xogħlijiet oriġinali u profondi, xejn iktar intimità u bekk xejn iktar ħolm u xejn iktar sigrit. Kull wieħed waħda minnha fl-aħħar ikun idealment nullu perfett, jiġifieri ħadd. Sintendi, ma ħsibx personalment li r-romanz wasal fl-aħħar. U bħala forma letterarja joġobni. Lanqas ma naħseb li r-romanz qiegħed xi kriżi
la preċedent. Fuq nota personali, l-idea li nkun automaton ma toġobniex. U l-ansjetajiet li kitbu l-kittieb għal kapitali li jsemmi ċoran ma nħoss li kittuni sekk, skemija ma sibsa ċoran. Anzi, nassoċja l-kitba ma ċertu grinta atletika u nħobb per eżempju fit-tradizzjoni ta' trolok u kittieb oħrajn li wieħed juża l-lot biex jara kemm qed jikteb kliem f'ammont ta' ħin, sempliċement biex tibqa' tiddixxiplinat fil-kitba tiegħek. Fl-istess ħin nħoss li dal-kapitlu fih mitlu deb soċjologikament. L-analisi u s-sentimenti tiegħu fl-aħħar net joffru l-immaġinarju atemporali minn li awtomata. U fil-fatt, l-iktar kritika komuni li ssir il-mikrofinzjoni, issa sendur leha, hija proprju dik, anke fora iktar formali. Il-tip ta' kitba hija tal-massa, hija sinjal ta' dekadenza naturali jew kulturali, magħmula bil-ħeffa, parodija tagħha nfisha, xogħol adattata lilna povri li għandna medda tiqsar ta' attenzjoni minħabba t-teknokapitaliżmu, il-midja soċjali jew in-neoliberaliżmu. U xogħol li drajna essenzjalment bih għax fl-aħħar mill-aħħar huwa xogħol imraħħas jew inqas b'xi mod. Di mhux impressjoni tiegħi ġifieri hawnhekk dan li għadni kemm issa nsibu kritika ta' ħafna, sibtu kritika ta' ħafna kittieba jew li jaqblu ma' dik ta' kritika mill-lat akademiku jew inkella joffru kontra kritika għaliha. Hawnhekk se ndur allura l-mikrofinzjoni per se qabel nesplora x'jiġri meta nħabtuha mal-idejat ta' ċoran idejat pjuttost isteriċi li semmejna. Il-ħaġa il-mikrofinzjoni fil-fatt mhijiex xi prodott ġdid, li spiss nistgħu naħdu għal ċertu komentaturi fil-paraboli. Bl-istess mod, Baxter, fl-introduzzjoni ta' ġabra klassika fit-titlu Sudden Fiction International, jinnota kif, kwota l-Baxter, ħadd ma qal li s-sunetti jew il-ħajku kienu evidenza ta' medda qasira ta' attenzjoni. Tal-argument jidher li ġivvintat minn kritiċi androċentriċi li kienu nostalġiċi għal romanz vittorjan enormi bħala l-unika forma serja ta' litteratura. Baxter ikompli. X'ingħidu jekk se jerqosla ħafna huma prodotti ta' soċjetajiet tal-massa fejn allura l-iffullar huwa parti inevitabbli tal-ħajja. Ir-romanz huwa fuq livell spazjali bħal dar jew estate. L-istorja qasira ħafna hija bħala appartament studio fi 23 solar. Hawnhekk l-introduzzjoni kollha ta' Baxter. Inserta lillum il-ġurnata aktar nies jgħixu fl-appartamenti studio milli fl-estates. Ir-riżultat jista' jkun li nibdew naraw bidla mill-jien imperjali tar-romanz tradizzjonali għall-aħna u l-huma tal-istejjer komunali. Baxter joffrilna anke fil-bqija ta' din l-introduzzjoni klassika l-euforija li għatu biss il-qosor, l-aġla u l-grinta. Grinta li moħħa biex tolgħod xi ħaġa sabiħa dak il-ħin, mhux estate romanz għall-idea ta' ċoran li jurtaw lil ċoran. Apparti minn hekk il-mikrofizzjoni tiddependi ħafna fuq il-kompressjoni u hemm ġen wieħed li taffeċ u tikkompressa b'mod awtentiku. Għal Shields and Cooperman li wkoll għandhom ktieb interessanti jismu Life is Short, Art is Shorter. U din kol se ngħidha bl-Ingliż nista' ngħidha bil-Malti ma forsi toħroġ iktar b'saħħitha. Something about the very nature of compression and concision forces a kind of raw candle. Hemm xi ħaġa dwar il-veru natura tal-kompressjoni u l-kunċiżjoni li timbotta tip ta' frankezza sajjetta u ġenwina. Fuq il-livell soċjo-psikoloġiku, is-sens ta' kompressjoni jinħass ukoll fil-kuntest ġeopolitiċi fraġli immens ta' madwarna u fi klima li qed tisħon u ġelek tajt dak li għandek tajt fil-qosra xi snin li ġejjin se jkunu għal minn ta' qabila muslima kollha. Fil-fatt, għal Rovner, il-mikrofinzjoni toffri ideoloġija alternattiva tal-ħin, il-kawżalità u l-aġenzija. Huwa dan l-ispirtu li se nesplora l-mikrofinzjoni fid-dawl tal-isterizmu ta' ċoran. Il-kitba qasira toħroġ bħala dik idonja għal tip ta' nikkiża li għal żminijietna possibilment simultanjament tippronunċja l-aġenzija tal-kittieb fil-waqt li tilkupra l-essenza tal-istorja bħala rakkont, bot li mhux mittiefes mill-eżibizzjoniżmu żejjed tal-istess kittieb. Fil-fatt meta nsabtu lil ċoran u l-mikrofinzjoni flimkien nisiltu immaġinarju kurjuż permezz ta' sensiela ta' tensjonijiet jew nippreferi l-kelma fetħiet li joħorġu minn dan. L-ewwel fetħa li toħroġ minn dan l-iskontru bejn dawn l-idejati u s-sentimenti tal-idejati li għadni kemm trasmettejt hi dik tal-kitba bħala assemblaġġ. Din toħroġ fl-inkejja ta' ċoran kif ukoll fl-aforizmu nfushom li kien l-istil favorit għall-kitba tiegħu. Fil-fatt kien bniedem ukoll li Rumeni ma jgħix Franza u għamel żmien jikteb il-Franċiż billi jaqgħad il-kliem fid-dizzjonarju u rebaħ ukoll premji kbar fi Franza għall-letteratura.
Bl-istess mod, il-mikrofinzjoni tinklina wkoll, ħallina b'toma ta' assemblaġġ, ġmieħ, ġbir, taqit tal-kliem, ħadd grok trid ieħor, inqas kilo torqos ieħor, rajt storja trid oħra. Il-kittib tal-estates kellu l-ken tad-dawl tax-xema u s-silenzju possibilment, imma l-kittib tal-lum nitfaq fuq treadmill u naraw jiġri wara n-nofs sentenzi. Timix il-bot mill-awtomata ta' ċoran, bid-differenza prinċipali li maħniex ħadd, anzi għandna iktar ħolm, possibilment wisq ħolm, li riflessivament moħħu biex jisboq li l-nifsu għadin fil personal best wara personal best. Maħniex daqstant awtomata li nipproduċu bil-massa, iżjed aħna ġeografiji ċkejknin li nikkreaw għal-masses propju għax dawk huma l-udjenzi li qisu f'ħadan. Online, repetizzjoni ta' dibattiti pubbliċi, repetizzjoni ta' problematiċi differenti u l-estensjoni sfortunata ta' privatizzazzjoni esagerata. It-tieni fetħa tmiss mal-veloċità. Aldous Huxley kien jara l-veloċità bħala l-unika forma ta' pjaċir verament li ġdid li fintajna minn żmien l-qedem law. U bekk il-veloċità fil-kitba, fl-arti, fil-ħajja, mhux la kemm tiġi rinunċjata għalija bħala sempliċement tislima sottili nej il-liberalizmu, neoliberalizmu kif ta' spiss nisimgħu. Ħafna drabi veru il-veloċità servi ta' hekk, mija wkoll oltre minn hekk. Jekk il-veloċità letterarja verament tagħmel immaġinarji ġodda fattibbli, dan tagħmlu permezz ta' sensiela ta' hacks. Ir-romanz li jsemmi ċoran, l-immaġinarji marbutin miegħu jiffukaw fuq teknika, struttura, fuq tħaddid tal-kelma, eċetera. Minflok, il-veloċità letterarja tikxef fil-mikrofinzjoni, per eżempju, forom kuġini, tikxef dit-teknika beraħ. Bħala serje ta' hacks li trid twettaq u twettaq malajr. Hacks ortografiċi, hacks li jagħmlu parodija mill-manjieri tal-klassijiet letterari, anke dawk li jisuru moħħhom avantgard, hacks spazjali fuq il-karta jew l-iskrin, fuq kollox, hacks ta' ġewwa li bihom l-awtur jirkupra l-aġenzija tiegħu mingħajr ma jifnina bl-ansjetajiet u l-autodiagnosi li tant jibgħu l-ġewwa. It-tielet fetħa li qisha toħroġ meta nagħmlu sotta dawn l-idejat ta' ċoran u l-osservazzjoni akademiċi u l-mikrofinzjoni l-idea ta' trasparenza. Għaliex, sintendi b'hekk hawnhekk m'iniex qed nifhem diżonestà, m'iniex qed nifhem ħaxi. Fil-fatt it-tielet fetħa tikkonċerna trasparenza propju għax din qed narawha tinħoloq forum differenti ta' mikrofinzjoni, diversi fora. Trasparenza b'sens meritokratiku. Bachelor tinnota l-eżistenza ta' din sħaħ, pereżempju online, fil-mikrofinzjoni u forum kuġini karatterizzati minn revisti ġenerati mill-utenti infushom, metrika elaborata tal-ammont ta' nies li raw xogħol xulxin, sistemi ta' notifikazzjonijiet, sistemi ta' kummenti organizzati b'mod sofistikat online li flimkien joħolqu dinja iżjed orizzontali. Li, allura, timxi forsi iktar bis-saħħa tal-kontenut milli dik tal-konoxxenza. Dinja fejn blokki politiċi differenti, speċjalment dawk repressivi, għandhom tendenza jistmerru l-klim bħal meritokrazija u orizzontalità fil-forum differenti tagħhom, din hija possibilment l-street font. Hawnhekk it-teknoloġija wkoll taċċellela l-interkonnettività għall-bachelor bejn kittiba differenti fil-kitba nfisha immanka fit-tqassim tal-ispazji ġo ktiba editjat jew fl-esportazzjoni tal-kitba fuq pjattaformi differenti permeabilità ġdida. Ir-raba fetħa hi dik li m'għandix kelma oħra li jaħli esklużjoni. Tikkonċerna l-fatt li l-fatalità mraħsa, id-destin fit-triżar li semmi ċoran, hemm luogħ fejn il-kompressjoni letterarja fihom taqdi għanijiet politiċi importanti xorta waħda, anzi minħabba dak iċ-ċokon taqdi għanijiet politiċi importanti. Baxter jinnota kif letteratura qasira tal-aħħar deċenni iġbed ħafna lejn ir-ritwal, l-ispontanjetà, l-umorizmu, il-maħra. Fi kliemu il-kol karatteristiċi ta' ġeografiji ridotti. Eżempju ta' nikjiża profonda immens serje ta' vulkani nsibuha fil-ġabra ta' mikrofinzjoni ta' Terġu Kow li ġibit titlu 7 stejjer osra dwar drones u jinkitbet bħala serje ta' tweets. Tas-7 stejjer kollha jibdew b'allusjoni għal romanz klassiku u fihom naraw relazzjoni bejn il-ħeffa, l-assemblaġġ u l-inċisjoni politika. Per eżempju, storja minnu. Mrs. Dalloway said she would buy the flowers herself. Pity, a signature strike leveled the florists. Jew inkella,
call me Ishmael. I was a young man of military age. I was immolated at my wedding. My parents had consoled me. L-aħħar waħda, mother died today. The program says American lives. Esmi t-trizar, li għajt li għandu għajt, jħassek emozjonalment, u politikament. Hawnhekk il-kliem jitkellmu għalihom, il-puntu li hemm punt li qed jiġi trasmess. Bekk il-ħames fetħa is-sens ta' fluss li jirriżulta. Minflok il-nevrożi ta' dak li għal-ċoran huwa l-artist intelligenti, titba' qasira toffrilna sensiela ta' dawk li għal-ħaw id-drink huma epifaniji żgħar u sottili. Epifaniji li fuq il-kundizzjoni umana, pereżempju, li nħoss li esperjenzajthom b'saħħa kienu naqra bajja tax-xemx ta' Rita Saliba, ġabra ta' mikrofinzjoni għalija eċċellenti. Fl-istorja qed tarak, pereżempju, f'madwar 200 kelma, li taqgħu ma' Norbert li ħajtu ġiet iddominata mill-ħarsa kritika ta' ommu. Meta mar iżura ma wġbitx lura, jew għax mietet jew għax tilbet moħħa ma nafux. Rita Saliba tgħidilna ħassi toqla titlaq minn fuq spalleħ rajt niżlu ma' ġembre u straħ. Fl-istorja il-bewsa naħa l-oħra naraw mara li tħalli evidenza tal-infedeltà tar-raġel li qed toħroġ miegħu sabiex martu tinduna u l-kollu jiddeċidi xi jrid. Fl-aħħar nett fl-istorja stennija favorita tiegħi niltaqgħu ma' mara li ssebbaħ u tipprepara d-dar tagħha b'istennija kbira għar-raġel li titfanzja. Saħansitra tistaqsi jekk hux aħjar li tkejk. Antiċipazzjoni kbira u l-istorja tispiċċa hekk. Ħaffef kur tiftaħ, tittawal bis-serqa lejn il-mera mill-ġdid. Daħal ġewwa, bexxa il-kultella miftuħa li kienet qed tagħti il-meter tad-dawl. Raħ, selmilha u ħareġ bl-aklim il-plastik. Saliba hawnhekk ma taqax qarrida l-luċidità li jsemmi ċoran, ma taqax l-autokuxjenza żejda, il-kliem li jitkellmu għalihom. Anzi, l-kibdiet tagħhom ma tilfat dinamiċi għax joffru l-kejjem l-kieża lil-qarrejja lilna sabiex inkunu koparteċipi magħha fl-effetti ħallu fuqha. L-aħħar fetħa, is-sitt fetħa, is-sens ta' fluss jakkulturana f'dinja ġdida bil-mod il-mod. Fejn iġu mħeġġa inġeddu l-aġenzija tagħna billi nadattawha għal dinja maġla. Fl-istier ta' Saliba naraw il-ġeografiji ridotti li jsemmi Baxter, għaddejn ix-jew le minn crash fuq il-meter reader tal-istejjer li ftulna tieqa fuq forom ta' ħajja distinti fiċ-ċokon tagħhom. U bekk, is-situ l-aħħar fetħa proprju reviżjoni ta' x'nifhmu f'aġenzija individwali. Baxter jinnota kif bl-istorbju tad-dinja kontemporanja kull ma jmur jiżdied u bin-nies jippruvaw jerquk bil-kliem biss dawn l-istejjer li nexxielhom jagħmlu manuvra inġenjuża li lestru li għandhom jgħidu u jagħtu ħalqhom tgħidu ta' xata kif se nagħmel Drag jinnota kif iktar ma hemm int fl-istorja, iktar hemm ċans li l-qarrejja se jinnotaw id-differenzi bejnek u bejnhom jieqfu jidentifikaw u jidħlu allura fil-wol ta' osservatur. Ma l-mikrofinzjoni miktuba tajjeb ma tagħtix spazju għal dan għax din natura timbuttat biex b'mod aġendiku fi ftit kliem, verament ftit kliem, taqsam idea, esperjenza, rakkont, proġett. Relazzjoni bejn skala minima u intensità massima. Tal-ġeneru allura jibqa' jadatta ruħu sal-aħħar. Il-forma nfissa sa speċi aġenzjali b'mod assertiv. Monija b'adattabilità li ma taqtax. Bħala konklużjoni nixtieq nirrifletti fuq dal-ftit punti. Dal-fettiet naraw kif il-kitba qasira tippreġġja l-firxa, l-implikazzjoni, il-minimaliżmu, il-preċiżjoni, il-ħeffa u l-enerġija. Karatteristiċi li biex inkunu qed kollox iva jiffurmaw il-bennina kultant tal-ideoloġiji kontemporani u l-ġiena li ngħixu fihom. Però fl-istess ħin fihom ukoll is-serrija għal ħolqien tal-isbuħija. Fejn ċoran kien tal-fema li l-permeabilità toqtol l-arti, fil-verità il-forom ta' arti li qed jibqgħu ħajjin illum huma dawk li jnexxilhom jadattaw dawk li jibqgħu ħfief u kultant anke remixes ta' remixes. Saħansitra għal awturi bħal Bota din l-adattabilità u l-permeabilità hija proprju sinjal ewlieni tas-saħħa tal-mikrofinzjoni li ġib magħha eklettiċiżmu transistoriku tal-ġen. Din l-adattabilità taqqat flimkien l-immaġinarju ta' ċoran mal-ġeografiji ridotti ta' Baxter u l-fetħiet li semmejt jieħdu sens koerenti biss meta narawhom fid-dawl tagħha.
hawn qegħdin din ħajjitna hawn wisq fulla tmur fejn tmur anka tkun ħafna konferenzi fushom saru spettakli. Iżjed milli konferenza bħala ġabra ta' nies, jew konferenzi bħala sensiela ta' konferenzi li noħorġu għalihom flimkien. Laslu għalihom flimkien. Kif ġik spazju biex tagħmel kun. L-affekkiet jistgħu jqisuhom bħala sintomu tal-ħajja tagħna bħala awtomata. Biex awtomata bħal il-kulurit li kontra ċoran jagħmlu minn kollox biex ikunu xi ħadd. Grazzi. Issa nistieden il-Dr. Emanuel Mifsud, Dipartiment tal-Malti, huwa lettur anzjan. Jitkellem dwar kemm settina dik it-tina. Ħanibdu daqsxejn apoloġija fil-programm hemm it-titlu tal-paper konsenata qabel u pintartu biex jimblu ħotor tiegħi, skużawni. Wieħed mid-dokumenti inediti ta' Mary Mejlaq miżmumin fl-arkivi ta' San George Għawdex fih novella mhux iddatata bit-titlu Il-Baruni tar-Rabat tal-Imdina. Din hija novella minn ġabra ta' 7 oħrajn li jeħduna firħula u bliet differenti madwar Malta għalkemm m'hemmx rabta diretta bejn ir-rakkont u l-lokal innifsu. Issa konxi tal-fatt li dan huwa xogħol ineditu ovvjament ma tafuhx ħanejt l-istorja tan-novella fil-qosor ħafna. Il-Baruni tar-Rabat tal-Imdina Grazzi. Mela, il-Baruni tar-Rabat tal-Imdina tirrakkonta l-istorja ta' siġra kbira ta' tin li kibret fil-ġnien ta' villa ta' Baruni. Ir-rakkont jibda bil-Baruni josserva it-tfal li jiġru mat-toroq jixxenqu meta jħarsu lejn il-ġnien mimli frott tiegħu u għax għandu qalbu tajba jordna lill-ġardinari tiegħu biex iħawlu siġar tal-frott b'tali mod li jibdew jarmu fuq barra tal-ġnien ħalli it-tfal ikunu jistgħu jaqtaw kemm frott iridu. It-tina li titħawel tant tikber li tarmi dell fuq ħafna toroq fir-Rabat u l-Imdina u ssir leġġendarja. Jien fost l-oħrajn tiġri xnija fost in-nies tal-lokal li kienu ġejjin tas-sanità biex iqaċtu s-siġra. U hawn qoddu iqum irvell għax in-nies ma ridux li l-awtoritajiet iqaċtulhom is-siġra leġġendarja tagħhom. L-awtoritajiet ma jqaċtuhiex imma xi ħaġa tiġri fil-fatt u s-siġra tibda tmajna. Xejn donnu ma seta' jirranġa s-sitwazzjoni lanqas l-aqwa ġardinari ta' Malta imma jum fost l-oħrajn jitfaċċa tifel li anke b'sogru kbir għal ħajtu iħaffer madwar is-siġra, jinżel fil-fond u jintebaħ li s-siġra kien naqsilha l-ilma tal-qiegħ u jinnaviga b'tali mod biex jibda jiskula l-ilma mill-ġdid lejn l-eruq biex is-siġra tirpilja minnu fih u r-Rabat u l-Imdina, anzi Malta kollha terġa' tibda tgawdi mill-benna tat-tina. Bażikament dik hija l-istorja ta' Mejlaq. Is-siġra tat-tin hija waħda mill-iktar siġriet interessanti fl-istorja umana, partikolarment fir-reġjun Mediterranju. Storikament, it-tina tqiset bi frotta ta' setat mediċinali, iżda aktarx li s-sinifikat l-aktar magħruf tagħha huwa dak reliġjuż. Hija l-unika siġra minn barra dik tal-erf mill-ġenna tal-art kollha li tissemma fil-Ġenesi. Tant illi Adam u Eva meta sforz l-erf li kisbu mal-gidma tal-frotta projbita jintebħu li huma erriewen. Dawn jitattew
bil-weraq tat-tina, tissemma hemmhekk it-tina. U mifhum minn ħafna fil-fatt li għalkemm ma tissemmix il-frotta projbita ma kienx dik li l-ikonografija nisranija dejjem turi, ġifieri t-tuffieħa, iżda t-tina. Mhux ta' bxejn li din is-siġra setet kienet l-istrument tat-tentazzjoni, għax anke l-mitoloġija Griega fir-rakkont ta' Tantalu li kkastigat mill-allat titfaċċa l-istess frotta li kontinwament tittantaħ avolja ma jistax jikola. It-tina hija frotta meqjuma minn barra li mittiekla b'gost kbir u l-qima li tingħata tinfirex f'kulturi differenti minn barra dawk Mediterrani. Pereżempju, tingħata prominenza kbira fatta mitoloġiji u tradizzjonijiet Asjatiċi fl-Amerika t'isfel u anke fl-Afrika. Il-qima mogħtija lil din il-frotta tintwera sew flat kbir ta' referenzi għaliha f'diversi kotba sakri u fir-rakkonti ta' natura reliġjuża. Pereżempju, is-sura 95 tal-Koran tingħata t-titlu it-tina. Għalkemm ma titkellimx din is-sura ma titkellimx dwar il-frotta nfisha, iżda dwar il-ġudizzju ta' Alla huwa interpretat li s-silta bħala xhieda ta' rispett kbir li din il-frotta tgawdi fir-reliġjon Musulmana. Tantu hekk li l-profeta Muhammad innifsu jingħad li qal li kieku kellu jkun hemm frotta waħda biss fil-ġenna din żgur li tkun appunt it-tina. Il-passaġġi fit-Testament il-Qadim li jirreferu għas-siġra tat-tin jew għall-frotta nfisha minn barra dak fil-Ġenesi huma wkoll numerużi u kollha jirreferu għall-benna imma wkoll għall-istatura awtorevoli tas-siġra. Aktarx li l-passaġġi bibliċi dwar is-siġra tat-tin l-aktar magħrufin imma qegħdin fit-Testament il-Ġdid. Propju fl-Evanġeli ta' Mattew u Marku. Fiż-żewġ passaġġi, dak f'Mattew u dak f'Marku, Ġesu meħud mill-ġuħ jisħed siġra tat-tin għaliex ma jsibilix frott x'jiekol u s-siġra wara din is-saħħta titbiel u tmut mal-kelma ta' Kristu. Għal ħafna żmien, iż-żewġ siltiet ħabtu għatih lit-teologi u lill-iskolari tal-kotba mqazza. Minħabba l-imġiba tas-sew insolita ta' Kristu li juża l-qawwa mirakoluża tiegħu biex jeqret u mhux biex ifejjaq jew iqajjem mill-mewt. Ħafna minn dawn il-ħassiba reliġjużi huma tal-fehma li l-ġest straordinarju ta' Kristu għandu tifsira simbolika. Iżda mhux l-istudjużi kollha jinterpretaw is-simboliżmu bl-istess mod. Uħud jaraw il-ġest bħala profezija għal dak li kellu jiġri minn Iżrael. Studjużi oħrajn huma tal-fehma li t-tnixxif tas-siġra tat-tin irid jiġi interpretat bħala l-ġudizzju ta' Kristu fuq Ġerusalemm u l-mexxejja Lut. Il-passaġġ mill-Evanġelju ta' Marku Il-passaġġ mill-Evanġelju ta' Marku huwa aktar problematiku għaliex l-Evanġelista jispeċifika li meta Kristu jisħed is-siġra tat-tin kien għadu mhux l-istaġun tal-frott. U allura l-ġest jidher aktar insensat. Ħafna kommentaturi oħrajn mill-Evanġelju ta' Mattew jikkonkludu li b'dan l-inċident Marku kien qiegħed jesponi li Kristu bħala dak li jgħaddi ġudizzju u qiegħed jesprimi profezija tal-erda tat-Tempju u ta' Ġerusalemm. Teologi oħrajn però irresqu l-ipotezi li s-simboliżmu huwa dirett speċifikament lejn il-mexxejja tal-Lut. U allura jaraw il-ġest tas-saħħa tas-siġra bħala komportament anti-establishment ta' Ġesu Kristu. In-novella ta' Mejlaq ukoll tippreżenta tina li se tmut
u li hemm il-possibilità li titqaċċad. L-għażla ta' din is-siġra partikolari bħala l-oġġett ċentrali tan-novella hija intriganti. Għalkemm il-manuskritt kif qed mhuwiex iddatat, żgur li ħodna lura aktar minn 50 sena il. Meta l-isfreġġju tal-ambjent f'Malta immarkat l-aktar bit-tqaċċit tas-siġar u l-bini fuq ir-raba anki dak saqwi kien għadu qed jibda. Sa dakinhar, in-numru ta' siġar tal-ħarrub, tal-bajtar tax-xemk u t-tin kien għadu konsiderevolment kbir. Terġa' dawn is-siġar u magħhom nistgħu nżidu wkoll ir-rummena kienu jagħtu l-karatteristika mediterranja lill-gżira. David Sutton jinkludi lil Malta bħala wieħed mill-pajjiżi Mediterrani fejn tikber sew is-siġra tat-tin. Għalkemm ipoġġiha fl-aħħar post inkwantu tal-produzzjoni ta' din il-frutta għas-sena 2000. U indikat ukoll li din is-siġra ilha tikber f'Malta sa mill-miġja tal-Feniċi. Għaldaqstant, id-deċiżjoni ta' Mejla li tieħu siġra tat-tin trid tittieħed f'din il-konsiderazzjoni. Li evidentement fi żmienha din is-siġra kienet prominenti fil-pajsaġġ Malti. Fin-novella, is-siġra tat-tin titħawwel mar-rixtellu tal-palazz tal-Baruni apposta kifet fil-bidu biex it-tfal tar-raba ikunu jistgħu jaqtgħu mis-siġra mingħajr ma jbatu u mingħajr ma jagħmlu ħsara lill-ġnien. Propjament in-novella tgħid li l-ġardinari tal-Baruni ħawlu numru ta' siġriet mar-rixtellu, iżda ħanikwota lil Mejla, fost dawn is-siġar kollha li l-Baruni ħawlilhom biex jixxerfu għal barra triq, kien hemm tina fost l-oħrajn li kibret aktar minn sħaba l-oħra u żżeda ta' tin tajjeb li kienet tagħmel ħwejjeġ kbar. Donnok aktar ma taqta' minnha, aktar tiżdied flok tonqos mit-tin. Is-siġra tat-tin allura tidher bħala siġra fertili ħafna l-istess kif ippretenda li tkun Kristu fil-passaġġi ta' Mattew u Marku. Barra minn hekk issir simbolu tal-ġenerożità tal-Baruni u hawnhekk insibu l-ewwel messaġġ politiku ta' Mejla. Iżda qabel xejn jeħtieġ napprezzaw li din il-poetessa f'diversi xogħlijiet tagħha tieħu pożizzjoni kuntrarja għal dik li kienet tittieħed minn kittieba irġiel oħrajn. Filwaqt li tradizzjonalment il-membri tas-soċjetà affluenti jidhru fil-kitba reba u interessati, il-Baruni ta' Mejla huwa ġeneruż tant li mhux biss jordna li jitħawlu s-siġar f'post ideali biex jitgawdew minn kulħadd, imma wkoll jinkwieta ħafna meta jara li t-tina sejra lura. Mejla tista' ma tkunx realistika fil-figurazzjoni tagħha tal-klassijiet soċjali, iżda tistabbilixxi l-idea ta' kif għandha tkun din il-klassi. Aktar il-qoddim, meta din it-tina tieħu dimensjonijiet stratosferiċi tant li tikber aktar mill-Bażilika ta' San Pietru f'Ruma, Mejla magħrufa għall-iperboli tagħha ma' dik il-kwistjoni. Mela, aktar ma din tikber din is-siġra, insomma, at one point ikollha żjara minn tas-sanità. L-awtorità eżekuttiva li tirrappreżenta il-poter. Tas-sanità jistgħu jażlu li għaċtu s-siġra għax kbira wisq. Il-vista ta' dawn tqajjem furur fost in-nies tal-lokal tant li daw jibdew jinġabru mal-li semgħu b'din iż-żjara. Nikwota. X'se tagħmlu? Se tornaw lil Baruni biex jeqrida? Taqtawa sabiħ, hekk għandkom tagħmlu, hekk għandkom tagħmlu, ħanerġgħu inġeddu l-memorja ta' Gonzalvo Monroy. Taqtawa sabiħ, mela għax il-bambini provdinna t-tin niklu minnu kemm irridu ma nonfqu xejn, ġejjin intom mill-belt biex tagħtu l-ordni lil Baruni jeqrida, kienu diġà bdew jaqbdu l-ġebel u jrossuhom f'idejhom. Din is-silta aktar x'għandha ddoqq ferm aktar lill-qarrejja tal-lum milli ta' żmien Mejla infisha. U hawn naraw spunt ieħor politiku, ir-reżistenza taċ-ċittadin komuni kontra l-awtorità. In-nies tal-lokal lesti jużaw il-vjolenza
li ġabdew jaqbdu l-ġebel u jrossuhom f'idejhom biex jirreżistu għall-awtorità tal-professjonisti li ma jqisux ir-rieda tan-nies komuni. Min-naħa tas-sanità, min-naħa tagħhom tas-sanità dlhom jispjegaw li m'għandhom ebda intenzjoni li jqaċtu s-siġra tat-tin, kontrarju għal dak li kellu jiġri fl-istess inħawi tar-Rabat fl-2019. U l-qija toqgħod. Anki f'dan il-każ Mejlaq tagħmel kumment politiku li bih tisfiduċja l-awtorità u tweġġaħ il-qawwa tal-poplu. Ix-xebħ li tagħmel mal-qawmien tal-poplu kontra s-sit fewdali Monroe iżid fil-qima li l-kittiba tagħti lill-poplu u jesprimi l-fema li fl-għaqda hemm is-saħħa li tista' tgħeleb il-poter. Xi ħaġa li f'Malta tas-seklu 21 ftit li xejn hija prattikata. Għaldaqstant hekk kif Kristu juża t-tina biex iressaq il-pożizzjoni anti-establishment tiegħu, Mejlaq tuża l-istess siġra, l-istess flotta biex bażikament tieħu l-istess attitudni tiegħu għalkemm il-mossa hija differenti. Wara perjodu twil ta' abbundanza li ma bħala s-siġra tat-tin tal-baruni tibda tmajna. Hawn trid tittieħed deċiżjoni li tieħodna lura għall-Evanġelu din id-darba ta' Luqa. Bħall-episodju rakkontat minn Mattew u Marku, is-silta ta' Luqa tagħtina siġra tat-tin li mhijiex ta' tifrott. Sit l-arqa fejn hemm imħawla din is-siġra malli jara li frott ma tagħtix jagħmar li s-siġra titqaċċad. Iżda l-ġardinar tiegħu jagħtih il-parir jistennew staġun ieħor. Il-parabola fit-test ta' Luqa ma tgħidx x'ġara wara dik is-sena u allura m'għandix l-istess impatt li għandu l-episodju rrakkontat fiż-żewġ Evanġeli l-oħrajn. Fin-novella imma, għall-kuntrarju, huma l-ġardinari li jissuġġerixxu li s-siġra li issa m'għadix għammiela għandha titqaċċad, filwaqt li s-sit jirrifjuta li dan isir. Kontrarju għas-siġriet f'Mattew u f'Marku, is-siġra fin-novella ta' Mejlaq tissalva. Mhumiex l-esperti, il-ġardinari li jsalvaw is-siġra, hekk jew bekk li kien għalihom tqaċtet. Iżda tifel li jaħdem biss bis-sens komun. Anki dan l-episodju jġorr attitudni politika minn Mejlaq għal darb'oħra tisfiduċja l-awtorità u tagħti il-puter lill-poplu billi tagħżel lil xi ħadd minnu biex isalva lis-siġra tat-tin. Jiena xtaqt nagħmel dan kumment anke biex nuri żewġ affarijiet. L-ewwel nett ismi ħadd missjoni tiegħi li nuri kif Mary Mejlaq ma kienx sempliċiment il-poeta tan-Nemel u Nanna Koli u s-Sardiner fil-Galleriji. Imma forsi qari iktar fil-fond joħroġ kemm din il-mara kellha ideat strambi kemm trid xi kultant, idealisti kemm trid ukoll, imma kellha ideat politiċi importanti. U l-ħaġa l-oħra li rrid għaliex għażil din l-istorja minn diversi stejjer oħrajn hija appuntu għax id-diskors tal-letteratura u dan huwa l-qawwa tiegħu aktarx jibda jott u jibda jinqara b'mod differenti mill-qarrejja wara li l-kittiba tkun ormai ilha li ħallitna. Id-diskors fuq it-tqaċċit tas-siġar aħna llum bil-fors illi se nirreaġixxu għalih b'mod differenti milli irreaġixxew għalih kieku din l-istorja ħarġet fi żmien.
Xi ħaġa żgħira fuq li nqalet li dal-Baruni bena għaw ħawel siġra u dan prattikament kien qed jagħmilhom b'tali mod li kienu qegħdin jibbenefikaw minnhom iċ-ċittadin. Ħadni lura daqsan ilu kont għawdex waqt linja ħamra, waqt festival li sar tal-letteratura f'Għawdex. U kien hemm Joe Camilleri li huwa Għawċi. U din mill-ewwel ħatni fuq li qal fuqha għal kienet apparentament kellha l-elementi soċjalisti tagħha bil-mod tagħha. Fil-fatt kienet bniet ħafna appartamenti u kienet tikrihom apposta b'kera baxxa ħafna. Ġifieri li mill-ewwel ħatni hemm naħseb kienet imnebħa minn hekk jiena wkoll din novella x'aktarx nimmaġina. Qiegħda tagħmel xi ħaġa għal ħadd ieħor hemm naħseb iktar minn kollox hemm l-altruiżmu. Dik ġejja minn familja affluenti ħafna ġdawk li bijaw id-deb u kollha l-okkurqaw, proprjetà anke Malta ġifieri ma kellha dan is-sens altruista ħafna. Li nixtieq nżid jiena għaliex missieri għandu 95 sena u bidwi fl-istess part-time għax kellu xogħol ieħor ma dejjem kellu għalqa. U kull meta ngħaddu minn xi ħarruba, il-ħarrub l-iktar li fil-konxju tiegħu għalih il-ħarrub huma l-aktar importanti u jweġġa' ħafna meta qed jgħidli x'għamlu bih il-ħarrub, fejn hu l-ħarrub. Għaliex u jinsisti li l-ħarrub temana waqt żmien il-gwerra u żmien il-ġuħ. Ġifieri naħseb ma nafx huwiex kemm hija rappreżentattiva din il-mentalità, imma ma nafx hekk jissuperax ġifieri il-mentalità tal-siġra tat-tin. Imma fl-opinjoni tiegħu speċi kien iktar ta' valur il-ħarrub. Mhux semmerika jiena trid ġo Main Road ġur m'għandix idea. Imma apparentement bil-ħari li għamilt anke fuq rapporti Maltin, speċi kellha ċerta statura s-siġra tat-tin. Ma nifhimx, vera ma nifhimx. Les, go. Qed issemmi l-istudji dwar is-siġar Maltin, nimmaġina x-xogħol ta' John Borch tal-bidu tas-seklu 19, il-ktieb tiegħu dwar is-siġar tal-frott, eċetera. Għandi mistoqsija, però la qed nitkellem fuq Mary Mela, speċi kemm importanti dan il-qari mill-ġdid ta' jew forsi fil-Kastana l-qari għall-ewwel darba b'mod kontemporanju speċi tax-xogħol ta' Mary Mela. U l-bot mill-maskilizmi u l-attitudnijiet patriarkali tipiċi tagħna. Għandi mistoqsija għal Lukax. Inti titkellem fuq il-mikrofinzjoni daw l-ister osra speċi. Jew daw il-novelli osra. Minnhom tkellem dwar naħseb li kont qed tikkwota lil Ċoran, kont qed titkellem fuq l-adattabilità u l-permeabilità ta' daw l-istejjer. Kultant naħseb però, Luk, għara xed nifhem l-argument tiegħu sew. Kultant naħseb ukoll però li jiġri bil-maqlub. Illi fi żmien fejn kollox, fi żmien li aħna qed ngħixu meta kollox huwa messaġġi osra, kif taqbatajt, immedjatezza asfissjanti, ċerti qarrejja jien nara fil-familja tagħna, fil-familja tiegħi. ċerti qarrejja jfittxu t-tul, mhux il-qosor. Iridu alternattiva, iridu antidotu għal dak il-qosor, għal dik l-immedjatezza. Naħseb li hemm kelma ħjar ma tifhem naħseb xi rrid ngħid. ċoran innifsu, ma tkellimx fuq il-romanz. Kien kontra l-permeabilità, kien jaraħħa bħala qisu l-aħħar sintomu ta' arti eżawrita. Imma ħafna kommentaturi llum il-ġurnat il-mikrofinzjoni jarawha bħala
xi ħaġa li hija don bħala forma ta' arti. Ma naqbel li jiena stess nfittex it-tul u l-qosor. Iktar isu xtaqt nara il-biża li kelli minn il-tiba di li isu tiġi trasmessa bħala favur tip ta' ġeneru. Għalhekk isu anka għamilt dik il-reddit żgħira fuq isma' jiena romanzi ġobnu naħseb hemm ċertu isterismu fil-kritika ta' Ċoran. Però rajt ċarju sabiħa li toħroġ meta taqbad dawk il-kritika tiegħu. Kapitlu ma ħajġi studjat fil-kull ma sitt fil-verità kien artiklu ta' ieħor ċertu Federman li fl-Amstrija jikkopja versi sħaħ minn Ċoran u ma jgħidlu x'ħajja. U daqshekk. Allura kif taqbad tal-kapitlu li fih ħafna u il-mikrofunzjoni u l-diskors kontemporanju fuqha biex rajt dawk il-fettiet li joħorġu iktar bħala forsi immaġinarju ġdid jew bħala immaġinarju li bħalma hawn min ifittex it-tul minnhom. Hawn min ukoll forsi dik is-sajjetta dik iċ-ċumbum ċertu springer, ċertu aġenzija li rajt tara ħanikha minnhom. U naħseb dawk il-fettiet il-veloċità, il-fluss, is-sens ta' aġenzija u l-attività li tmur magħha, ħafna drabi kienu jisimgħu magħhom ġustament vis-à-vis il-ħajja maġla ngħixu l-ismu eċetera u jekk tajba ovvjament hemm ċertu effetti bħala kumpless. Però hemm fihom ukoll naħseb li t-approċċ minn l-iskontru taw effetti żgħar li s-sabuż l-istess ingredjenti tal-veloċità biex toħroġ mingħajr ma nnaqqas mas. Minna ħata Ċoran, jiktib ħafna forma ta' affaristi, inda xej ġentej, bħala bit, però li jem ukoll fil-filosofija jieġi assoċjat, però jisu iktar u jgħid isma' jiena s-segretarju tas-sensazzjoni fil-lan kienx fil-Franza fejn hemm partikolari b'saħħtu l-empradi, però jidher fuq il-liġa. Imma mhux dak is-sens ta' qawwa u dak is-sens ta' grammar, ġast sens ta' ironija ħames darbi iktar u inqas sens ta' grammar. That kind of tip ta' kitba. Waqt fil-mikrofuzjoni bħalissa għadha f'dak l-istat suminali wkoll. Għamma li hemm Ċoran. Fejn kellna temi oħrajn li naf bħal diskussjonijiet simili bħal rekord li joter u ta' xorta qabel nagħmlu ieħor, ċertu mojja, ċertu abilità estrema. Jekk tara, illum qed nitkellmu totalment differenti fil-premja biex illum qed napprezzaw illum anzi hemm ċertu faċċismu tal-veloċità, totalment kontra Skużawni ma stajtx inkun hawnhekk għaż-żewġ preżentazzjonijiet, imma xtaqt nikkummenta fuq it-tnejn li huma l-ewwel ħaġa tiskanta kif is-siġra tinbidel bħala simbolu ta' reżistenza f'Malta daqs it-tisfira tal-Mockingjay fil-kitba tal-Hunger Games. Jiġifieri u Mary Mejlaq kienet kważi qabel żmienha għal dak li rajna illum. It-tnejn li jintkom xtaqt insaqsikom kemm lil Luke bħala analista psikosoċjali u kemm lil Emanuel bħala kittieb dwar dina il-kelma inkejja. Jiena u sħabi li nagħmlu l-politika u l-governanza, aħna nwissu lill-istudenti tagħna biex jekk jista' jkun ma jomordux, ma jimirdux
biċ-ċiniżmu. Ma jimirdux b'element ta' fatalizmu kollettiv. Issa l-inkejja u dal-element ċiniku li anka joħroġ mill-istess titlu tiegħek Emanuel, dawk ta' magħna kontra tagħna, jibni jew iħott il-viżjoni politika. Jiġifieri jekk aħna fil-klassi tal-politika u l-governanza ngħidu lill-istudenti tagħna biex ikunu proattivi, jaħsbu, joħolqu, jibnu. Jekk imbagħad fil-klassi tal-letteratura qegħdin nistudjaw l-inkejja, il-fatalizmu kollettiv, dawn huma allura ħsibijiet mhux biss kontrastanti ma li qed jinnewtralizzaw li xulxin. Jien għamilt apoloġija fil-bidu għaliex attualment. Għalek għandek raġun għalek qed nirreferi li l-nifsi. Attualment ma ddiskutejx dak it-titlu, ir-raġuni kienet ħanqer x'kienet ir-raġuni. Kont se nippreżenta paper dwar kif il-poeti Maltin ta' snin 70 ħolqu narrattiva niggieża politika u kif ittrattaw il-politiċi barranin u l-politiċi Maltin mod differenti, għalhekk kien hemm dak it-titlu. Ma mbagħad intbaħħt li l-konferenza għandha sottotitlu li titkellem speċifikament fuq il-proża u bdilt l-idea kollha. Imma biex niġi għall-inkej, dak biex nispjegalek id-differenza mit-titlu. Imma biex nispjega biex nikkommenta fuq l-inkejja. Jien naħseb li iva għaliex idealment ħalli ngħidu hekk. Idealment tista' toħloq il-fatalizmu li semmejt, imma tista' toħloq ukoll sens ta' kif jiena se nirreżisti għall-inkejja nfisha. Ġuri, jien naħseb jiddependi ħafna kif tiġi ppreżentata l-inkejja. Hemm modi differenti kif tiġi ppreżentata, jew bħala fatt illi ma tistax tmerih, jew addirittura bħala fatt li għandek tmerih. Ma nafx kif naħsibha jiena, ġifieri mhix bil-fors li għandi raġun. Issa jekk possibilità telep oħra, naħseb jiddependi ħafna mill-mod kif tippreżenta l-inkejja. Is-saħħa tal-inkejja li biex twieġeb lura liha. Qed titlob reazzjoni u jekk wieħed ma jagħtihiex, anke fli ma tagħtihiex, tkun strateġiku kif tagħmilha. Għax tista' ma tagħtihiex biża' jew inkella tista' ma tagħtihiex b'sens ta' biex isek titfil il li jkun. Bħalma ġieli tisma' ma nafx ngħidtuha ma issu f'kuntest reliġjużi, tibżaw x'jekk jidħlu fikom, tibżaw jekk jinjorawkom. Speċi dak is-sens tal-predikatur. Inkejja qed torbotha f'idejk, speċi jisma' just move, listen, before, night, vision. Għasib praktikament imur oltre mill-ċinizmu u l-fatalizmu u mhux bil-forsi ġifieri. Prof. Migalles? Żewġ kummenti jekk ma jimpurtax. Wieħed għal Luke. Luke, laqatni ħafna il-mod kif inti iktar milli deskrivejt tippreżentajt il-mikrofinzjoni għax derli u naqbel ħafna ma' dil-viżjoni illi inti ma kontx qed titkellem propjament fuq tul imma fuq x'namlu b'dak it-tul. Ġifieri jista' jkun hemm ħafna tul fil-qosor viżwali tal-kitba fuq il-paġna u l-prefiss mikro ma ninsewx illi huwa wkoll il-prefiss tal-mikroskopju pereżempju
li jista' jħodlok ħafna ħin ta' osservazzjoni. U l-kitba ta' Rita Saliba inħoss jiena li għandha ħafna minn da l-element. U se ngħid bil-kontra wkoll. F'kitba twila, f'rumanz twil li inti għad tuħu pjaċir taqra, ukoll hemm episodji osra ħafna illi huma imniżlin infaslin b'tali mod li inti toħodhom bħala episodji. Jiena bħalissa qed naqra The Promise, il-Booker Prize, ir-rebbieħ tal-Booker Prize, ktib brillanti, immens, dal-mit, fih laqqas jagħmel distinzjoni bejn il-ħsieb ta' bniedem u l-ħsieb ta' bniedem ieħor. U l-protagonista toħroġ minn din il-bellija swirl ta' emozzjonijiet ta' karattri oħra. Kif toħroġ? B'dak li semmejt inti l-assemblaġġ, il-mod kif hu ikisser is-sentenza. Jiġifieri f'dak ktieb mhux tal-li ma tiddistingwix bejn karattri, ma tiddistingwix bejn sentenza oħra għax ikissirhom. U mbagħad jidħol il-prinċipju ta' Walter Benjamin li kif tkisser inti fil-fatt qed tagħmel għaqda intelligenti ġdida x'moħħnek jaħdem jibda jartikula l-biċċiet. U dak il-biċċiet kif jiġu flimkien inti tibda tifhem kemm sitwazzjoni ġenerali bejn il-familja matul 3 ġenerazzjonijiet. Kif ukoll il-perspettiva qed tinbena bil-mod tal-protagonista. Jien għalija kapolavur. Dak huwa l-ewwel argument u mbagħad ir-reazzjonijiet tiegħek ovvjament. Jiġifieri jista' jkun hemm il-qosor fit-tul u jista' jkun hemm it-tul fil-qosor. U il-punt liħor li nixtieq nagħmel fuq dal-kumment sabiħ fuq it-tina u il-ħarruba li smajt b'referenza kemm għall-kumment u kemm għal dak li kienet jgħid Emanuel. Fil-fatt, is-sinifikat tas-siġar sewwa huwa straordinarjament narrattiv. Aħna nafu li l-ħarruba magħrufa bħala l-ikel tal-foqra. Imma nafu wkoll li ż-żerja tal-ħarruba hija l-oġġett li minnu ġejja l-kelma karat li kienet tirreferi għal dik iż-żerja għaliex. Għax fl-antik ma kellhomx mod preċiż kif ikejlu l-użin tad-deb. U di ż-żerja tant kienet uniformi fl-użin li kienu jkejlu id-deb bija, pereżempju żewġ karat, tfisser żewġ żerrijat tal-ħarruba illi il-punt tiegħi x'inhu biex ma ntawwalx. Hawnhekk għandna konnessjoni mal-faqar. Hemm ukoll teorija li meta San Ġwan tas-Salib jgħid kont nikol il-ġurati dak ma kienx l-insed, dik hija korruzzjoni ta' kelma oħra li tfisser il-ħarrub, il-ġuleb tal-ħarrub. Jiġifieri hemmhekk ukoll għandek is-simbolu tal-faqar. U fi żmien il-gwerra, hekk smajt sew fil-kumment issemmiet, il-ħarruba jiet dokumentata salvat komunitajiet fi żmien il-gwerra il-ħarruba. Imma in-naħa l-oħra l-assoċjazzjoni hija mar-rikkezza. Jiġifieri ara naqra, aħna ngħidu għandna siġar androġeni, jien ngħid għandna siġar polifoniċi għax jitkellmu b'ħafna ilħna u jmissu iż-żewġ strufiet. Għalhekk oġbitna ħafna il-novella li semma Emanuel u l-analiżi li għamel tat-tina. Rispettivament minn x'inhi s-siġra, ma s-siġar kwavati suru żgħar briffa jiġifieri jippreżentalek siġra matuba tgħix mingħajr esposta għar-riħ mingħajr ilma. Imma minna joħroġ il-leħen melodjus li hemm fit-tieni strofa fejn titkellem internament il-ħarruba. Jiġifieri aħna nagħmlu l-iżball li naħsbu n-natura fir-romantiċi hija idealizzata. Frużar biffa żgur li hija tagħtih il-viżjoni matura ta' rikkezza ħirġa mill-faqar. Grazzi. U l-kummenti tagħkom ovvjament għax jista' jkun ma taqblux. ħafna malijiet fil-mikrofintjoni qosor tul u romanz. Ġifieri l-qosor fit-tul u fil-qosor u anka
potenza fi spazju żgħir jew il-nuqqas ta' potenza fi spazju ikbar u dikotomiji simili. U anke li qed li qisu kif preżentajta, naħseb hemm element isu forsi mini performattiv fiha li jrid imur magħha biex dak is-sentiment nipprova nagħtih. Xi ħaġa li interessanti u li tagħba ħafna malijiet li naqbel miegħek ħafna li fuq il-profinzjoni u l-romanzi u fil-qosor tur iktar minn hekk u oltre li hemm kitba partikolari ta' ċertu Nels l-2012 li dan prova jelenka qisu isma' all right fl-1989 kien hemm Science Fiction International fiċ-Ċina jsejħulhom Smoke Long Stories second day cigaret tilħaq taqra waħda. Ilhom ġejjin imma qisu fl-aħħar 15 sena 10 snin konċentrazzjoni ta' kif naħu l-mikrofunzjoni per se. U fl-2012 dan Els prova jelenka isma' x'għamel mikrofunzjoni. U niltaqa' ma' ħafna kitba li kif ħareġ il-kitba u ħafna kontra kitba tiegħu ħadd isib eżempji ta' kif ma tagħmilix tal-mod jew eħel xorta jista' tkun politiku ħolja minn qosor miblu proġett għat-teknoloġija neoliberalizmu li ngħixu fih. Jew inkella pereżempju kritika kbira kienet issir dawn ma jistax ikunu pedagogiċi daqshekk fihom ma' etajiet speċjalment żgħar pereżempju. Diġà għandna problema li tfal ċumbum online eċetera kollox ħasib u mbagħad toħroġ kitba meta wara sistati differenti fl-Stati Uniti ta' inizjattivi edukattivi li jużaw il-mikrofinzjoni propri biex jingaġġaw l-istudenti u jagħmluhom iħobbu kemm dik it-tip ta' kitba imma kitba it-twal. U li affaxxinani fiha di l-intensità li fiha sajt su ta' waħda ħarġu daw ta' kapit. Ilha kitba qasira l-aħħar 10-15 sena kien espressjoni ta' ħafna argumenti kontroversi li ħafna tiġi spjegajt ta' tajba. Naħseb anke li qed il-promis eċetera. Dak jiġifieri iktar minn il-mikrofinzjoni per se naħseb se issir anke b'ġeneru ieħor tip ta' taħlit. Naħseb huwa l-impuls li trasmetti l-iktar li wasal jekk iktar każ. Int fakkartni Bernard kemm irrispettivament hux tat-tina jew tar-rummin eċċetera. Is-siġra kemm hija oġġett prominenti anke fit-twemmin ġifieri li semmejt il-ġenes imma il-mitoloġiji dejjem x'imkien hemm ħajkun hemm siġra ċentrali, le? Kif il-Buddiżmu, l-istorja ta' Thor, eċetera, ġifieri s-siġra. U għalhekk allura mbagħad jekk tippermettu li nerġa' nippolitiċizza ftit id-diskors, u għalhekk imbagħad huwa skandalus illi aħna nqaċtu s-siġar għax da jfisser li mhux biss niġu altament naqgħu nqumu mill-ambjent imma m'għandniex x'naqbad ngħid ir-rikonoxxenza ta' xi tfisser verament siġra. Li mhix sempliċement dik il-ħaġa bizzok kull wera, ma hija aktar minn hekk anke aħna ħarisna leha l-antenati tagħna ħarsu leha mod totalment oltre l-oġġett innifsu. Mela, il-mistoqsija tiegħi hija partikolarment dwar il-mikrofinzjoni norbtu magħha wkoll, iżu anke żvolġiet anke fl-istess żmien għalmenu anke interessani partikolarment li nħabba xjenzi fix-xjenzi soċjali il-litterizmu ġdid. U dana fuq l-istess binarji l-effettività tiegħu ma kienx biss il-komunikazzjoni u l-espressjoni ħilsa, ċennajt ukoll anke semmejt il-pedagoġija, ġifieri kellek anke l-istudenti żgħażagħ tagħna li anke għamlu grafika jew x'imkien u x'naf jien, però anke l-effettività tagħha. Inti meta għandek litterizmu ġdid għandek l-effettività fl-użu tal-ittri tal-kliem tal-immaġni li inti għandek impoġġija u kif in impoġġija. Li naħseb li forsi kultant irridu noqogħdu attenti meta anke noħorġu l-kodba tagħna speċjalment għal-letteratura tfal, eċetera, dejvjet naqra minn mikrofinzjoni forsi, li irridu niftakru li tikkomunika. Ġifieri anke inti l-isfida
tal-mikrofinzjoni ovvjament hija li f'dak ftit kliem, fl-ekonomija ta' kliem inti titwassal dak li inti flok għandek fit-tul. U naturalment anke meta inti daħħalt elementi li ma nerġa' ngħid, forsi għandek naqal barra, ma ta' anke l-terrorizmu ġdid, kultant dawk il-kliem u kbar u x'nafien, ovvjament rridu nqogħdu attenti li daw qed jikkomunikaw u qed jaslu, ġifieri għax hemm ħafna drabi anke meta narawhom anke barra minn Malta ġieli jkunu wisq marbutin ma' ċerta gruppi ta' nies da. Dwar is-siġra komment żgħir ukoll kif qal anke Emmanuel qal tajjeb li dik kienet marbuta anke mal-erf, ġifieri ma nistgħux li mhux dik soċjali imma it-tin kien magħruf ukoll assoċjat ħafna mal-erf u x'naf jien fil-Griega, fit-tradizzjoni Griega u x'naf jien li minna probabbilta kbira li anke l-iskrittura ġiet anke influenzata miktuba kif nafu anke f'ċerta kitbiet oħrajn illi nkitbu u fejn inkitbet matul iż-żminijiet. Grazzi ħafna. Hello, grazzi ħafna. Sorry. Thanks. Grazzi ħafna tal-interventi tagħkom, vera kienu interessanti. Xtaqt nistaqsi mistoqsija lil Luke rigward il-mikrofinzjoni. Għaliex ir-romanzi nnifsu jew inkella xogħlijiet ta' letteratura nfushom huma meqjusin xogħol ta' metonomija fejn il-parti qiegħda tieħu l-ispazju of the whole. U allura hija qed tirrappreżenta r-realtà u minna rridu jisna namplifikaw jew inkella naqdu l-istorja kollha. So hemmhekk għandek anke sens ta' interpretazzjoni u translation of sorts. La ġifieri jekk tmur lejn sus-surs, ġifieri signifikazzjoni, etc. U naħseb li bil-mikrofinzjoni din l-idea tal-metonomija qed tiġi iktar amplifikata fejn inti b'dan il-messaġġ żgħir skiet u iktar isu imbued with meaning ħanajtek iktar għandu baggage forsi anke li xed jagħmel allużjonijiet għal affarijiet li diġà huma eżistenti għall-argument qed ikompli amplifika le isu dan il-kultura biex ngħidlek ta' resignification postmoderna. So jisni, I wonder is-suġġettività allura ta' nies li huma aktar inclined lejn dit-tip ta' letteratura ħanajtek, isa kif qed tiġi mibnija u kemm qed immorru iktar lilien minn ċerta forsi inclination towards getting in touch with one's reality or whatever that reality might mean ħanajtek. So xtaqt nkun naf. Li nista' ngħidu li bħala suġġettività kien sa sejn mistoqsija li l-nifsi. So jiena naqra fuq affarijiet, naqra l-funzjoni, eċetera, speċi x'qed jinbidel fija fin-nies li hija pjuttost plurali, ġifieri, pereżempju hemm mikrofinzjoni li u dan kien isu mini dibattitu fid-dinja fejn jekk it-twist tal-aħħar tal-istorja huwiex neċessarju jew le. Mhux neċessarjament twist, għalhekk isu kultanti preferu kelma referija, ma għalfejn qed insemmih dan. Għax pereżempju dik hija forma ta' suġġettività iktar ludika, iktar li qed tilgħab fil- Ma mbagħad għandek suġġettivitajiet oħrajn bħal ta' Teju Calder, jew kemm suġġettajiet xi tiġi trasmess li huma verament differenti minn dak li attakk, violenza, diskament. Ġifieri naqas nista' isni nitfa' subajja u ngħid eħed jinħoloq hekk. At face value is-sentiment li pereżempju fid-dibattitu fuq jekk mhux ħaġa ġdida di jew le, hemm min jaċċenna le kellna paraboli l-ħajtu, eċetera. Ma mbagħad hemm l-argument għalhekk qed hawnhekk hawn isu fl-era postmoderna ġdida semmejt li toħroġ profi bil-permeabilità u l-adattabilità ta' din l-istorja. Mela biex fuq karta, biex fuq laptop, biex fuq Twitter X, biex fuq whatever. Allura naħseb hemm sottokurrent isu jiġbdek lejn ċertu virtualità, u naħseb hemm periklu li wieħed jaqa' l-aspett ludiku biss tal-mikrofinzjoni u jitlef allura l-aspett politiku.
Imma naħseb sissa l-inqas hemm pluralità biżejjed ta' kittieba u anke l-fatt li ħafna li jkunu mitrofenzjoni għall-inqas mill-qajtin jilbu wkoll ġeneri oħrajn. Hemm qisu pluralità biżejjed li naħseb ma nkunx qed nikdeb jekk ngħid li naħseb hemm sissa għadha amorfis ħafna bħala pluralità ta' suġġettivitajiet li miftuħa. Kun tajjeb vera nispera li hemm sens li fil-ġibgħa tiegħi ma naħseb wieħed li taħseb iktar dwar. Tajjeb. Għajt l-ingravata għaliex id-din kont naf li ġibi allura zammejta jenu kont. Ma mhux dejjem jinstema'. Tajjeb. Mela. Allora ħan nirrepeti l-aħħar sentenza x'kienet tajba. Il-politika taf tuża il-letteratura biex twassal il-messaġġ tal-istat waqt li tippatronizza u tiddotrinizza. Fuq in-naħa l-oħra tal-munita, il-letteratura ntużat kemm il-darba bħala arma ta' protesta kontra l-impożizzjoni tal-politika inġusta. Inkella imposta anki jekk taħt il-paraventu ta' konsultazzjoni. Dan id-dualizmu bejn in-narrativa letterarja u politika jaf ikun komplementari, ma ħafna drabi huwa karatterizzat minn tensjoni, jekk mhux ukoll antagonizmu. L-awturi tal-imoddi u wkoll dawk kontemporanji ħolqu xogħlijiet letterari fejn esprimew diversi sentimenti u materji politiċi. Uħud tkellmu dwar il-ħolma tal-utopija jew il-falliment tad-distopja. Aħrajn kixfu it-tnawwir ta' tmexxija awtoritarja. Inkella sponew dawk iċ-ċirkustanzi fejn l-affarijiet inkluż il-liġijiet isiru għatta parsi għax tmur tfittex u ma ssib xejn minn dak li hemm mistqar fid-dokumenti. Hemm imbagħad min kiteb bl-istil tal-parodija biex iwassal kritika kontra l-elitisti tal-poter. U oħrajn jikkonċentraw fuq ir-realtajiet soċjali qarsa ta' madwarhom biex jiftħu attakk fuq min imexxi. Rridu nsemmu wkoll li hemm drabi meta l-istat jikkummissjona kitbiet biex idawwar l-opinjoni pubblika favur tiegħu. Illum dan nafuh mill-mod ta' kif issir il-manipolazzjoni fuq il-mezzi tal-medja soċjali, b'mod li jaf influenza saħansitra kif jintrebħu u jintilfu l-elezzjonijiet. Ir-rakkonti fin-novelli u r-romanzi jafu jaqtaw fil-laħam il-ħajn. Ħafna iżjed mid-dokumenti pedantiċi mimlija b'sal statistika u espożizzjoni li ma jiftemux mill-massa tal-poplu. Ix-xogħlijiet letterarji Maltin u internazzjonali huma miżgħuda b'temi politiċi u soċjali bħal korruzzjoni, it-tħassir tal-ambjent, ir-razziżmu, l-immigrazzjoni, l-edukazzjoni, l-identità tal-ġeneru, ir-reżistenza kif għadna kif rajna, il-gwerer u l-qija. Xi wħud minn dawn it-temi jorbtu dixxilpina oħra, mill-lingwa l-politika, mill-kummerċ għall-aspett soċjali, mill-abbiss tal-inġustizzja għall-utopija li twiet il-ġenna fl-art li wara kollox għandu mnejn tintebaħ li fl-aħħar mill-aħħar għajt fil-limbu. Bħala dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija, l-Management u l-Accountancy, rrid nifraħ u napprezza lill-organizzaturi ta' din is-sensiela ta' konferenzi lingwa politik
li jtellaw bil-ħidma konġunta mal-konġunta tad Dipartiment tal-Public Policy fih dan il-Fakultà li mmexxijin u d-Dipartiment tal-Malti li jagħmel parti mill-Fakultà tal-Arti. Il-fema hija gburija, il-fema il-fakultà hija gburija b'din it-tip ta' kollaborazzjoni għax ebda entità akademika ma tgħix ġo bozza. Bħalma ebda disċiplina ta' studju ma tista' tistrieħ fuqha nnifisha. F'avveniment bħal dawn nindunaw kemm hemm x'jaqadna. U kemm nistgħu naqsmu iżjed flimkien il-gost tal-għarfien. Inħeġġeġ biex iżjed il-fakultajiet u iżjed dipartimenti jagħmlu l-kuraġġ u jtellaw l-attivitajiet mod konġunt. Għax bekk inkunu nistgħu noperaw f'ambjent multidisciplinari. U hekk ma nistax ma nsemmix il-biċċa xogħol kbira li ħarġet mid-Dipartiment tal-Public Policy li għadu kemm ippubblika żewġ volumi internazzjonali u multidisciplinari. L-ewwel volum huwa The Different Faces of Politics in Literature and Music, waqt li ieħor huwa intitolat The Different Faces of Politics in Visual and Performative Arts, b'xogħol editorjali ta' Mari Thomas Vassallo u Andre De Battista ippubblikati minn Routledge. Qed insemmihom hawn illum mhux biss għax dawn huma xogħlijiet riċenti fil-fatt ġew stampati f'Jannar ta' din is-sena, imma wkoll għax it-tematika tagħhom hija relatata b'mod intrinsiku u espliċitu ma' din is-serje ta' konferenzi taħt it-titlu Lingwa Politik. Hemm ħafna xjorbot il-letteratura u l-bqija ta' espressjonijiet artistiċi mal-politika. Bħala dekan tal-fema ninsaw gburi bil-ħidma, ir-riċerka u l-pubblikazzjonijiet oriġinati bid-Dipartiment tal-Public Policy li huwa wieħed minn 8 dipartimenti li bħal mużajk jiffurmaw l-akbar fakultà fuq il-kampus waqt li bħala ċittadin Malti inħossni rikonoxxenti ħafna għal ħidma sfiqa min-naħa tad-Dipartiment tal-Malti biex jgħallem, jirriċerka u jippromovi l-ilsin nazzjonali tagħna li jagħtina identità kollettiva. Grazzi ħafna. Grazzi George. Nota żgħira kemm xtaqt nirringrazzja l-Professur Michael Spanjol li ħadem ħafna fuq il-konferenza tas sena l-oħra u l-atti li ħarġu imma li sfortunatament għal raġunijiet li ma kellux kontroll fuqhom ma stax kull ma nagħmlu. Mela jien xtaqt nagħlaq dan verament l-aħħar diskors u nixtieq nispjega x'għamilt. Bażikament ippreparajt diskors minn qabel bil-ħsieb li waqt il-konferenza nieħu noti dwar dak li jkunu qed jgħidu l-kelliema differenti u mbagħad dawn jitlu speċi fil-diskors finali. Biex nagħlaq nixtieq nagħmel riflessjoni tal-aħħar, inkejja tal-aħħar. Waqt li t-titlu tal-konferenza jissuġġerixxi li l-letteratura għandha funzjoni politika immedjata, nafu wkoll li hemm rabta intima bejn il-letteratura u l-immaġinazzjoni. Skont Erin Onglot, l-immaġinazzjoni hija, u issa ħanikwota ħafna biċċiet l-ewwel hemm u se noqgħod ngħidilkom fejn nikkwota u fejn għax inkella inkisser id-diskors imma. Mela, u nkisser anke l-idea ta' Erin Onglot. Mela, skont Erin Onglot, l-immaġinazzjoni hija is-seta tal-moħħ li jsawwar quddiem għajnejh kull ma jiġi f'rasu l-bniedem. Isawwar quddiem għajnejh dak li kapaċi isawwar il-ħsieb. Ħsieb li jsir immaġni. L-immaġinazzjoni hija fantażija stħajjila, imma wkoll tqanqila ta' ħjiel. Il-ħila tal-bnedmin li minn tarf ta' ħsieb minn intuizzjoni, minn xrara appuntu minn ħjiel joħolqu figurazzjoni wkoll artistika. Taxbija bot mis-sensi jew mir-realtà, bot mir-realtà immedjata jew ir-realtà li tidher. Immaġinazzjoni li kapaċi tħares lil hemm ir-realtà immedjata biex tara realtà aktar profonda, aktar mifruxa, realtà aktar mifruxa minkejja li ma tidirx. Ngħidu aħna tista' tuża l-immaġinazzjoni biex tħares lejn pajjiż li jħalli l-bnedmin jerqu f'nofs ta' baħar u tara pajjiż li jsalvhom mill-għarqa. Tista' tuża l-immaġinazzjoni biex tara pajjiż li kapaċi jilqa' ħaddiema barranin u jittrattom ta' bnedmin sħaħ, mhux sempliċement bħala funzjoni, it-taqida ta' biċċiet magna magħmula
minn riġlejn u minn dirajn li jaħdmu. Seraċinoglot jara l-immaġinazzjoni bħala s-seta li noħolqu u nibnu deriet u kol bil-kidba jgħid. Minn moħħna. Lejn l-aħħar tat-tifsira tiegħu ta' immaġinazzjoni, Erin Seraċinoglot jgħid li teżisti estensjoni sejħilha tal-immaġinazzjoni, idea, ħsieb fantastiku, maħluq minn żniet min ikun mingħajr ebda bażi ta' verità. Eżempju, l-immaġinazzjoni tiġri bih u jaf itarraflek fuq pajjiż bħal kieku kien hemm għat li qatt ma żaru. Fi ktieb tiegħu l-idea ta' letteratura Oliver Frigieri effettivament imeri lil Seraċinoglot. Għax Frigieri jgħid li ma jistax jkollok ħsieb mingħajr ebda bażi ta' verità. Għax la jissawwar dak il-ħsieb, la jissemma jeżisti. Għax dejjem b'xi mod huwa l-frott tal-esperjenza tagħna. Fir-ritornel tal-kanzunetta tiegħu Con i tasti che ci abbiamo li tinsab dil-kanzunetta fl-album tiegħu tal-2023 jismu 13 kanzoni urġenti. Vinicio Capossela jgħid hekk: la storia rinnova la vecchia lezione. Al potere l-immaġinazzjoni. Kif ninterpretom jien dawn iż-żewġ versi osra, qed jgħidu li l-aqwa risposta għal poter, l-akbar teddida għal dawk li jkunu fil-poter, hija li tkun kapaċi timmaġina id-dinja mingħajrhom. Tara l-possibilità ta' dinja oħra, differenti, aħjar, inkejja oħra. Kif sartu l-argumenti li bih xtaqt nagħlaq din il-konferenza fuq in-narrattiva letterarja huwa li fl-aqwa tagħha, propju minħabba l-ħila tagħha li tara lilin mill-immedjat, jew li tara fl-immedjat dak li hu iktar profondi, iktar mifrux, iktar sistemiku ġieli, il-letteratura toqros taqta fil-laħam il-ħaj. Għax il-letteratura għandha rabta intima mal-immaġinazzjoni u għalhekk warbila oqgħod attent minnha. Għax tagħtik l-impressjoni li hi tiżjina, tiżwieqa, żejla. U qabel ma tinduna xi tkun qed tagħmillek, tkun qed tiċċarratlek l-intern. Tiġri bik u tieħdok fid-dinja skomda li smajna fuqha f'kull diskors illum li minn għalik li kienet qed tipproteġik minnha u minflok qed tarqek fiha. Il-kodba tgħid dil-filosofa li influenzat ħafna dan l-intervent qasir jisimha Justine Ogier u li kitbet dak ktieb li ħareġ fl-2023 li bil-Malti jiġi emmen fuq il-poteri tal-letteratura. Il-letteratura tqanqal l-immaġinazzjoni meta bil-mod il-mod b'mod misterjuż u għaw tikkwota lil Mahmud Darwish. Forsi insidjus iġġelna nimmaġinaw dinja aħjar. U allura fid-diskorsi li smajna, u miexi lej tmiem dal-intervent qasir, speċi smajna li Justine Somerville, per eżempju, titkellem fuq kif Castillo ma tistax tifret il-fittizju mill-fatt magħruf li katipenza Castello dejjaqa u qabdet u daħlitu il-ħabs. Kurt Borch, per eżempju, tkellem fuq kif jew interpretazzjoni tiegħi ta' dak li qal Kurt, fuq kif f'Marta Marta ir-romanz Marta Marta jimmaġina il-sin Malti ġdid, immaġinarju ġdid għall-sin Malti. U ideali fost il-ħafna li laqtuni fil-diskors ta' Kurt, l-idea li, issa dan klimna mhux klim Kurt, imma naħseb li hija kif ta' batajt mhux implikazzjoni, imma konklużjoni naturali għal dak li bedajt Kurt, li l-plural li tħares lejn il-plural bħala singolarità tas-singolar. Ġifieri il-singolar huwa diġà plural. Waqt li Romario kienet jitkellem fuq l-immaġinazzjoni ta' lingwa
lil mill-binarju. Tkellem fuq kif nistgħu nikkwerjaw l-idea ta' ċittadinanza fil-qari. U ħoloq allura immaġina dan il-verb. U issa m'għadux immaġinazzjoni dan il-verb issa reali. Waqt li Luke tkellem fuq il-veloċità tagħmel immaġinarji ġodda fattibbli. Fattibbli, saru fatti ġifieri daw l-immaġinarji ġodda. Tkellem fuq l-immaġinarju bil-ġeneru. Manuel Mifsud tkellem fuq l-immaġinarju tat-tina fil-mitoloġiji u l-kitbiet sagri. It-tina li kif kienet jgħidilna tagħmel ħwejjeġ kbar. U Mary Mejla illi tisfiduċja l-awtorità, kont se naqra tisseduċja l-awtorità, ma ngħid kont se naqra ħażin. Mela Mary Mejla li tisfiduċja l-awtorità, ġifieri timmaġina li l-awtorità fil-fatt mhix awtorità fuqha. Mario Thomas Vassallo li kienet jitkellem fuq l-inkejja, fuq iċ-ċiniżmu, fuq il-fataliżmu u jitkellem kontrihom. U Mary Louise Manjon li tkellmet fuq ir-resistenza politika ta' tfal, daw it-tfal li jimmaġinaw dinja li hija differenti, opposta għal dak li qed jippruvaw jimponu fuqhom l-adulti. Illum tkellimna daqstant fuq in-narrativa letterarja. Li fl-aqwa tagħha propju minħabba l-ħila tagħha li tara lil mill-immedjat hija mmexxija mill-immaġinazzjoni. La semmejt il-verb ra li fil-sinna ħafna drabi jinterpreta jittrażmetti l-immaġinazzjoni. Xi darba nixtieq nagħmlu konferenza fuq dan il-verb inkredibbli ra. Fuq l-istorja mqalba tiegħu, fuq is-semantika tiegħu, fuq is-sem tiegħu fid-diskors filosofiku, fuq il-konsegwenzi legali, fuq il-fatt lingwistiku, konvenzjonali, storiku, li l-mamma, l-om, jiġifieri tal-verb Malti, hija t-tielet persuna singular maskil. Qed nimmaġina konferenza fuq il-verb ra, mhux għax l-immaġinazzjoni hija xhieda ta' dak li ma jeżistix, imma eżatt bil-kontra, għax kultant, sikwiet anzi, m'hemm xejn iżjed reali mill-immaġinazzjoni. Il-ħila li tara realtà li tinsab hemm imma kont għadek ma rajtiex. Issa li semmejta teżisti. Teżisti diġà, nixtieq li nagħmlu konferenza fuq il-verb ra. Nispera li mhux qed nara kbir. Grazie.